Grazzi ħafna tal-li tħaltu taraw din it-taħdita. Din hija t-tielet taħdita ta' din is-sena akademika ta' dan il-proġett dwar it-tradizzjoni orali, immexxi mill-Professur Adrian Grima, Dr. Michael Spanjol, Professur Manuel Mifsud u membri oħra li jgħinu Rita Saliba, Giusy Gatt, Michael Degwara u Daniel Bezzina, bl-appoġġ tal-fondi tar-riċerka tal-Università ta' Malta u Klabb Kodba Malti. Il-kellim tal-lum huwa Giusy Gatt li jgħin ħafna f'dan il-proġett. Giusy Gatt huwa wkoll is-Segretarju Ġenerali tal-Aqda Maltija tal-Folklor u l-Editur tal-Imnara li hu l-perjodiku ta' kull sena li toħroġ l-istess aqda. Ippubblika żewġ volumi ta' kodba li jġibu l-isem Eda fil-Ponta tal-Sieni. Fost oħrajn ir-riċerka dwar l-istrumenti mużikali tradizzjonali Maltin u hemm fir-rikostruzzjoni tagħhom. U naturalment l-akbar interess tiegħu fl-istorja medjevali ta' pajjiżna u l-folklor. Fit-taħdita tal-lum il-ħares u karattri oħra tal-fantasija Maltin, Giusy se jippreżenta għadd ta' karattri relatati mal-istejjer tal-biża li kienu jirrakkuntaw fl-modi u se jqanqal ukoll il-ħtieġa biex dan il-wirt orali ma jintilifx. Grazzi ħafna, nħalli fidejk, Giusy. Ovvju, illi meta nipprova nikkomunika ma' ħadd ieħor ma jkunx hemm ir-reazzjoni li nixtieq teġ kemm ninħaraq, speċjalment ħanaraw illum se jiġri. Ara, jiena twilit fl-1955, nafu għax teġ kemm il-taħdita bdejt b'dak l-istate insomma. U nafu wkoll li l-snin 50 u s-snin 60 tas-seklu ieħor tfuliti ġifieri. Kienet dinja oħra li għaddiet, issa mhux se terġa' tiġi lura u m'għandix għalfejn terġa' tiġi lura sewa. U jiena twilet u trabbejt ukoll ġo familja li x'aktarx kienet anki tikka aktar rurali minn nies ta' madwar, għalkemm mhux ħafna żgur ma konniex waħedna ġifieri. U f'dil familja li nafin kien hemm ħafna tzijiet, ħafna kuġini, ħafna sekondi kuġini, ħafna nanniet, ħafna barbit, għax anki barba kellna l-barba dak il-barba liħor l-barba jiġi it-tziju tommok f'dal każ insomma. Neputijiet, parinijiet, u fost daw il-klikka ta' nies kollha sewa kien hemm minnhom mhux ħażin minnhom illi kienu għadhom bil-beritta, bil-mustaċċi, bil-pipa, bis-sidrija, bit-terħa, bil-qorq u kellhom anki xi ħmar jew ħmara u karettun. Imma kien hemm xi żewġ tzijiet sewa fost dan il-klikka ta' nies illi dawn kellhom karozza żgħira, xi Baby Austin, jew xi Anglea, jew xi Volkswagen. Kienu jixtru gazzetta filgħodu u li kellek tistaqsihom x'aktarx li kienu jafu minnu Yul Brynner jew Charlton Heston għax xi kultant kienu jaraw xi film Talkies. Issa minn mindu kont żgħira ħafna jien, u issa għax kbirt, u ħsibt fuq għad il-bċarek nistani, ma naf li mindu kont żgħir ħafna jien. Mingħajr ma qawwieni ħadd, għax dik hija importanti, għax it-tfal jixorbu anke l-ħsibijiet tal-ġenituri ħafna drabi u dak li għaddim moħħom. Ma fil-każ tiegħi mingħajr ma qawwieni ħadd, jiena kont naf anke miċċokon ħafna illi meta nikber jiena karozza, gazzetta filgħodu, u xi konverzazzjoni ma' Charlton Heston kien se jkolli mhux ħmar u karettun. Sewa ġifieri jiena l-ħmara tal-barba ma kelli xejn kontra tagħha kont inħobbha ħafna għadija xi biċċa ħobb sew jew xi biċċa tuffiħa insomma. Imma jien kont naf il-futur fejn qiegħed sewa mhux mal-ħmar u l-karettun imma mad-dinja moderna sewa. Issa mela għadda ħafna żmien. U jien għalkemm billi m'għandix kwiet insomma għalkemm kont kwiet ħafna misti fi żmieni, kont involut fil-proġett darba minnhom biex jerġa' jqajjem l-istrumenti tradizzjonali Maltin. Dan qegħdin nitkellmu fuq affarijiet tal-bdiewa, qasab, ġlud, żafżif. Imma kien irnexxa tal-proġett bl-għajnuna ta' sħabi u l-oħra wkoll ġifieri. U meta tirnexxi Malta taf tista' tantaw sigħat u miljuni ta' sigħat ta' xandir u hekk li ssib ħafna jsejdu lek ejja nagħmlu fuq ir-radju u darba minnhom meta dal-proġett kien evolva mhux ħażin. Stidnuni biex nitkellem fi skola tal-bniet, sekondarja tal-bniet. U
għamilna taħdita fuq dawn l-istrumenti tradizzjonali, insomma, marret tajjeb dilli għax jiena meta nara n-nies quddiem mikrofon maħalqi, mur tajjeb, insomma, u fl-aħħar l-allima qalu li ejja ħanuruk il-wirja. Għax ir-riżulta li kien ġabuni hemm għaliex kienet il-ġimgħa tal-Ilsien Malti. U għala mort magħhom jien fis-sala fejn kien hemm il-wirja u fuq il-mejda meta rajt x'kien hemm qalbi għamlet tik għaliex l-allima u l-istudenti għal-ġimgħa tal-Ilsien Malti ġabu il-borom, il-lampi, l-ispiritieri u t-termsijiet kollha li kellha n-nanna. Qed naġibha ta' xejn, imma dak it-tip ta' xogħol kellhom għal-ġimgħa tal-Ilsien Malti. Meta rawni nibbjat qalu li għattilhom x'għamiltu, qalu li mela x'tagħmel. U speċi għandhom raġun, mela x'tagħmel, jiġifieri inti fil-ġimgħa tal-Franċiż, pereżempju, iġġib xi mudell tal-Eiffel Tower, jew xi mudell tal-Airfix ta' ajruplan supersoniku Mirage kbir daqsiex. Għal-ġimgħa ta' xi ilsien ieħor iġġib xi rocket tan-NASA u għal-ġimgħa tal-Ilsien Malti ġidib mhux termos, lampa u spiritiera, speċi. Issa da qed ngħidu għaliex bħalma jien kont naf mitxokon il-futur fejn qiegħed, irridu noqgħdu attenti għax il-Malti u l-kultura Maltija għaddejja minn burraxka kbira u m'għandux inkunu aħna li nagħtu l-impressjoni sewa li il-Malti huwa skadut tal-bieraħ tan-nanna u hemm dit tendenza anki malizzjuża għax jekk tara riklam fuq ix-xandir ngħidu aħna fejn in-nanna qed titkellem bil-Malti ma tfal jitkellmu bl-Ingliż, dak huwa messaġġ ikraħ ħafna. Forsi tgħidu li isma' bro inti ġej bit-talking illum mhux fuq il-ħares, kellek titkellem, iva għandkom raġun, mela isimgħu din. Mela ommi Alla jaħfrilha kienet mara sempliċi ħafna tar-raħal, twajba, tħobb il-kulħadd, insomma tagħti l-ħelu lit-tfal, titma' il-qtata ta' sukli fi triq, naiv u kienet temmen qalba kollha fuq l-ister tal-ħares. U dawn l-ister kienu editjati bl-ismijiet u l-laqmijiet ta' nies, pereżempju l-labak. Il-labak ta' minnu, labak dak li kien jgħix dik id-dar il-kbira li hemm quddiem dwardu l-barbir. Dak il-ħares fawru bil-ġid. Imma qallu jekk tiekol biċċa ġobon, noqtlok. U veru għax kien il-ġobon u miet. U ngħidu aħna lil-lom l-onzu tal-baqar kienet ħarġet minn dar qadima u daħlet f'oħra, kienet ġarret minn dar l-oħra. U l-ħares qalla jekk ma toħroġ joħorġu kerba. U veru għax bil-qatel ħadet mietet u ħarġet imkefna ġu tibut fuq erba' reffija. U lill-flora ta' żgendu, sewa, il-ħares kien ta' xeba kbira u għamlet omora kollu bħal hekk mawweġ nismi. Fil-waqt li l-farruwa kien ta' ħafna flus ta' deb. U kien qal titkellem xejn ma' ħadd. Imma tkellmet u saru la bebbux. Issa, jien naħseb illi trid tkun daqsxejn waħda iċċassat biex ma tindunax il dat tip ta' stejjer jekk jibqgħu hekk, speċjalment jekk min jgħidhom ikun jemminhom dawn m'għandhomx futur, so ma tistax inti stejjer bħal dawn dbieħhom li żgħażagħ tal-lum, għax anki jiena kont nara xi ħaġa ħażina fihom sewwa ġifieri fatt li ommok temmirhom dawn ġifieri kont niddieħek ukoll. Allura x'jiġri allura? Jiġri il dawn jiġu meqjusa li huma qarrimi skaduti. Imma jekk narmuhom kif qed jiġri bħal ħafna mill-kultura Maltija, qegħdin narmu affarijiet għax aħna ċwieġ b'ċertu sens. Għax kieku il-lista ta' karattri li għandna fil-Malti kienu qegħdin għand Disney, pereżempju, dawn dak kien jagħmel xalata bihom. Allura jien u xi nies oħra fosthom artist bravo ħafna jismu Eric Leone, Malti da minn taslima u li dil-ħaddiema ġifieri. Konna qegħdin ma' xi nies oħra ma' f'tentattiv biex niġbru id-dettalji kollha li nistgħu niġbru fuq daw il-karattri li forsi konna ċans naraw minn huma insomma. Niġbru dettalji kollha kemm huma. Imma bil-ħsieb illi mid-dettalji u minn dak li noħolqu aħna jekk hemm bżonn, insibu l-mod ta' kif ikollna l-ikonografija ta' kull wieħed minnhom. Iva, għax bl-istess mod ta' kif aħna nafu
illi ngħidu aħna jekk tara Santa ta' Santa Katarina, pereżempju, taf li Santa Katarina x'għandha ir-raddiena bil-xfafar ma' ħedejn saqajja u bil-palma tal-Mart Fida, u San Pietru għandu l-infieta, u San Pawl għandu s-sejf u għandu da, u naf kif jilbes Superman, u naf kif inhu Pinocchio, sewa naf kif jilbes Batman. Jiena nħoss illi għandna biżżejjed materjal illi bih it-tfal tagħna imma anki l-adulti jaraw il-karattru u jarfuh mill-ikonografija li nħolqu. Ħannaraw x'irnexxina nagħmlu, tinsewx illi l-ħsieb mhux illi tapprovaw l-ikonografija tagħna, ma li taċċettaw il-ħsieb, il-prinċipju. Jiġifieri jekk intom taħsbu li tistgħu tagħmlu xi ħaġa aħjar milli għamilna aħna, sewa għamluha. Imma irridu niftehmu fuq il-prinċipju. Mela ħannara l-iktar wieħed li bdejna bih kien il-ħares. Għax il-ħares u iktar wieħed magħruf komuni, insomma, però wkoll qiegħed fix-xifet tal-preċipizzju. Issa, l-aħħar ħaġa hi li l-Ingliżi m'għandhomx karattru eżatt bħalu, ħarsu xuf sejjak nistgħu, m'għandhomx karattru eżatt bħalu, u minħabba li m'għandhomx karattru eżatt bħalu, aħna qegħdin ningerfxu ukoll għax qed ngħidu li hu ghost. Mhux ghost dak għax jekk ikun hemm xi ħadd illi ngħidu aħna miet u kien ħalla xi kemm xa flus biex jagħmlu l-qudies u ma baqax jidher u beda jidher għax m'għamlux qudies, dak mhux ghost, dak huwa ruħ, spiritu, fatat. Sewa mhux dak, l-istejjer tal-ħares li għadha kemm qedna juru illi mhux fatat da, mhux qed joqgħod iċaqlaq il-purtierja u tfal il-platti fl-art, sewa ma ġifieri għandu s-saħħa, għandu l-ħila dan u jistgħmilek ħafna vendikazzjonijiet. Mela ejja naraw daqsxi waħda x'nafu fuq il-ħares. Nafu li hu raġel, jispeċini raġel, m'hemmx tagħmel, huwa raġel, sewa. Nafu li għandu ħafna flus tad-deb u ikollu ħafna flus għaliex ikun kull fejn hemm xi teżor, sewa ġifieri jekk kien ħafna stejjer dari ta' xi ħadd li ħaseb li sab teżor f'xi ħirba ngħidu aħna. U l-ħares terġa' miru taċ-ċeba taħ biex ikollu l-aċċess għat-teżor u mhux dak li jfittxu sewa bis-saħħatek se tgħidlek il-flus. Imma l-iktar ħaġa interessanti fuq il-ħares hi u dawn tiġborhom minn l-emmulaw. Kultant anke minn fuq l-internet, pereżempju ħafna minna ikunu jafu affarijiet magħrufin f'Għawdex u mhux Malta, Malta mhux Għawdex. Pereżempju intom tafu li l-ħares għandu 4 tiswaba, mhux 5, 4 tiswaba biss għandu. M'għandux bem, da bem jgħidulu bil-Malti, jekk lifna l-kelma nerġgħu nġibuha lura. Da il-bem, mela l-ħares għandu 4 tiswaba u m'għandux bem. Allura ma jistax ngħidu aħna jifgak, dik hija l-istoria. Ippruvaw taw il-bem, it-tnejn li huma taqraw, ippruvaw ifgawni lili, ma tistax sewa. U laqqas jista' l-ħares jispara grillu ta' xkubetta, ma jistax, ipprova. Imma jista' jdik xeba sew tal-ħares. Issa barra minn hekk, il-ħares ħafna drabi wkoll der fil-għamla ta' kelb iswed, ikra, ma kelb iswed. Issa jekk inti tħares lejn is-sieq ta' kelb jew qattus, għax anki qattus iswed der ukoll il-ħares. Inti tara 4 dwiefer fuq quddiem għaliex dan il-bem ikun moħbi ħafna drabi fuq wara, sewa. Mela l-assoċjazzjoni mal-annimali bl-4 dwiefer toħroġ hawnhekk, imma s-sura tiegħu għandu l-fiżjonomija ta' bniedem bażikament. Ġifieri fuq żewġ saqaj mhux annimal, meta jkun kelb jidher kelb jew qattus. Barra minn hekk jista' jidher ukoll f'għamla ta' serb iswed. Ngħidu aħna x'kien jisna Pietro Paul Castagna fis-seklu 19 kien ħareġ żewġ volumi jisimgħu l-istorja ta' Malta bil-gżejjer tagħha insomma. U fih hemm ħafna ġuġġati insomma wkoll imma hemm affarijiet tajbin interessanti, f'taqsima minnhom hemm imsemmija ħmerijiet. U jgħid il-ħmerijiet li skont kienu jagħmlu bihom il-Maltin. U kien jgħid li ħafna nies tal-kampanja kienu jaħilfu illi jekk jaraw serb iswed x'imkien ġolħajt fir-razzett jew fid-dar tagħhom għax ir-raħal ġifieri aħna ġieli daħlet anke xi lifa għand in-nanna pereżempju. Jekk jaraw serb iswed, dak jirrispettawh ma joqtluhx. Għax dak huwa l-ħares tad-dar u jekk joqtluh ftit wara imut xi ħadd mill-familja. Dik hija, ovvjament Kastanja qal imma dik hija huwa dettal ieħor. Allura aħna u jgħidu wkoll il-ħares ikun libes ta' tork, għax it-torok mhux kollox tista' tgħid fuq affarijiet korra ħażina anke bebbux tork speċi. Mela jkun libes ta' tork. Imma billi
l-uniformi ta' tork dak iż-żmien meta minna dan il-karat insomma xtaqna nħallu ħat-tork tat-taraġġ issa forsi jkun għandna ċan nitkellmu fuq. Il-ħares għamilni liebes kabozza. Nurhom daqs waħda l-istampa? Kabozza. Sewa bħalma jilbsu l-Arab tal-Afrika ta' fuq u li għandna bħala aħna sewa il-kabozza magħrufa kienet fi żmien bil-barnusa wkoll. Għandu l-fiżjonomija, għandu l-istatura ta' bniedem imma kospikwi ħafna huma l-erba' dwiefer tidu u ta' saqajh, sewa għandu wiċċ bejwet ieħor ta' kelb ukoll, u għandu l-famuża xkora bil-liri tad-deb. Konna se nagħmlu serb iswed warajh ukoll, imma għedna biżżejjed se naqalgħu kwistjonijiet xi ħadd jilmenta li kkopjajna l-lifa ta' San Pawl, pereżempju, ma tista' jidħol ukoll huwa wieħed mis-simboli tiegħu. Sewa, issa. Mela aħna dak qegħdin nissuġġerixxu jekk għandkom xi idea aħjar għamlu aħjar minna biex ikun l-ikonografija ta' kif ikun libes il-ħares. 4 tiswaba, inkluż ta' saqajh, fattizzi ta' kelb, statura ta' bniedem, libes kabozza bil-barnusa u għandu ħafna lili ta' deb u ġili jidher forma ta' serb ta' kelb iswed jew qattus iswed. Issa. Nista' nerġa' nidher jien jekk jogħġbok. Mela, il-ħares għandu il-mara tiegħu, iva. Il-ħares għandu l-mara tiegħu u jgħidula il-ħaddiela. Il-ħaddiela. Issa. Din ukoll taw ħafna minn jaf biha u jemmen biha għaliex il-ħolm u wieħed mis-suġġetti li anki x-xjenza ma tafx ħafna fuq u sew tixtieq tkun taf aktar. U hawn ħafna nies li jbatu minn kondizzjoni li bil-Ingliż jgħidula sleep paralysis jew sleep apnea. Dan mhux ħmar il-lejl, sewa, imma hawn ħafna nies li jafu, li joħolmu illi jixtiequ jiċċaqalqu, jakkuża ta' klaustrofobja, sewa imma jħossu li hemm xi ħaġa tqila fuq zaqqa ma jistgħux jiċċaqalqu ngħidu aħna, u b'tali mod illi jqumu għarqana xraba, sewa biża' kbir, jew inkellek mhux li ma jistax jiċċaqlaq. Joħlom li nieżel f'xi dabien kbir iswed ma jista' jżomm ma' xejn. U b'saħħna, b'saħħta. B'sabta. Hawn ħafna li jafu biha din, ġifieri ħafna l iva għallu li jena mbagħad biha wkoll. Ħafna sa. Issa. Mela il-Maltin kienu jaħsbu l-antiki illi dak dbati b'dil kondizzjoni għaliex fid-dar ikun hemm mhux il-ħares imma l-mara tiegħu. Sewa illi tridek titlaq il-barra wkoll. U li din issa lura għandha il-fakultà li tidħol fil-ħolm tiegħek ukoll. Dak mhux ħaġa kbira, sewa x'anki l-anġli jkunu jidħlu fil-ħolm, San Ġusepp ma nafx. Mela, u issa x'tista' tagħmel allura ma titlaq mid-dar, ma tarax. Biex teħles minna trid tqiegħed muftieħ taħt l-imħadda. Dik hija soluzzjoni sewa. Issa, il-muftieħ jissemma ħafna jew fi drabi oħra f'daw superstizzjonijiet għax ta' filala għaliex il-muftieħ kien l-iktar ħaġa komuni li kellu l-bniedem. Mhux kulħadd kellu muftieħ jekk mhux muftieħ ganġ sew biex tiftaħ. Illi kien tal-ħadid. U tistgħu tfittxuha din online illi l-ispirit il-ħżiena tan-nies kollha ta' madwarna, ġifieri kemm mill-Ewropa Nordika, tmur sal-Indja u terġa' lura sal-Afrika ta' fuq, l-ispirit il-ħżiena kollha jibżgħu mill-ħadid. L-Arab pereżempju, antikament sew meta jkunu jimxu fid-deżert l-huma bit-trakkijiet insomma kienu bil-ġebel hemm miktub illi jekk jgħaddu minn ħdejn xitla Madonna, l-isem. Insomma, xitla l-magħrufa Malta kollha xewk, insomma, jaħsbu li hemmhekk ikun hemm l-awseġ, jekk jgħaddu meħdejn siġra tal-awseġ magħrufa Malta wkoll, daw jitfgħu la ġebla u jgħidula ħadid jagħmilun. Jiġifieri jekk jgħidu da ħadid l-ispirtu ħażin li hemm moħbi fl-awsex jitlaq. Sew dak biex nieħdu idea li inti l-muftieħ tagħmlu taħt rasek għax hu tal-ħadid bażikament. Din interessanti daqsxejn għaliex pereżempju snin ilu mort nara lil Tsiti meta kienet għadha f'dar ta' xjuħ u kienet għadha ma qabżitilix iċ-ċinga insomma. U qalt li illi meta kienet għadha kif weldet il-kuġinuwi tampari. Xtaqet tmur tara lil ħabibita post ieħor
li kienet għada ma welditx, kienet ila ma għada ma welditx. Għalt li u n-nies għaluli hu ċavetta miegħek. Issa tkunu tafu li dari, n-nies anki jekk inti tkun mara miż-żewġa b'żewġ tfaġġi qed it-tieni darbija tagħha, jekk in-nies jgħidu lek xi ħaġa, speċjalment tkun ommok jew da, kont tagħmilha. Għalula hu ċavetta u ħadet ċavetta. Żammita fida moħbija tul il-ħin kollu li damet qudiem dil-mara li kienet ila ma ma welditx. U raġuni kienet illi n-nisa dari anke dak iż-żmien fil-ħamsinijiet kienu għadhom jibżgħu ħafna mit-twelid, sewa ġifieri kienu jmutu ħafna drabi, ħafna nisa. Allura l-ħsieb kien illi din meta tara lil tzit li weldet tgħid ix-xjad għandi weldet biċ-ġid min jaf jien, speċi, u kienu jaħsbu li bekk tista' ssir xi ħsara lill-kuġinuwi li kien għadu tarbija. Imma dik hija il-raġuni għaliex inti taħt il-imħadda tagħmel muftiħ biex tkeċċi lil-ħaddiela. Il-muftiħ kienu jagħmluh ukoll anki taħt tiġiġa meta toqgħod roqqa fuq il-binnija, sewa kienu jaraw il-qamar fiex ikun, imma kienu jagħmlu wkoll muftiħ tal-ħadid biex kollox imur sew. Dak suppost kellu jipproteġi l-biċċa. Issa. Rridu ngħidu wkoll dan mhuwiex ħmar il-lejl bil-Ingliż huwa nightmare, sewa. U jekk hemm xi ħadd injoranti li jgħid għaliex aħna naħmar u l-Ingliżi għandhom debba. Daka il-mer mhix debba. Fitxuha fl-internet sewa l-mer jgħidulek li huwa spiritu ħażin tal-mitoloġija nordika illi jkun issa qed tgħid fata ta' bil-lejl, speċi tiddiki. Mela imma dan mhux nightmare, mhux ħmar il-lejl, imma huwa dbati bil-ħaddiela. Issa, dana hemm stampi tiegħu għax fil-kultura Ewropea magħrufa dil-kondizzjoni u dejjem iġibuha din bħala mara arwiena rieqda aw bil-qiegħda kokka fuq xi ħadd rieqed. Tix nurhom dik l-istampa li jmiss. Din mhux l-istampa li ħloqna li ħoloq Eric Leone fuq is-sezzjoni tiegħi. Dinha sibniha mill-internet u nsejt nieħu nota ta' minnu l-pitturi, ma dik hija mara arwina l-qiegħda fuq żaq xi ħadd biex tispjega dil-kondizzjoni li ta' sleep paralysis. Issa aħna ħarisna lejha dik u għedna żma dik hi daqsxejn waħda magħluba dik il-mara dik hekk toqgħod bil-qiegħda arwina fuq hekk x'aktarx li bil-kemm ma taħux pjaċir speċi. Allura aħna rranġajna mod biex dik il-mara tkun daqsxejn aktar Maltija, sewa u daqsxejn aktar problema tix turilhom li għamilna aħna. Din hija il-ħaddiela tagħna. Sewa li xorta għandha taħt saqja qisu dabin kbir imma għandha wiċċ tal-biża insomma ġifieri hija mara rwina xorta u qegħdin nissuġġerixxu li dak huwa jkun l-ikonografija tal-ħaddiela. Nerġa' nidher daqs waħda jien? Alright. Mela, fil-bidu provajt jena nsib dawk il-karati li mhumiex problema, biex in-nies ma jgħidux ngħidu aħna jdaw minn fejn qilajthom speċi. Ħanimxu fuq is-saħħar jew is-saħħara issa. Il-problema li aħna diġà għandna l-viżwal tas-saħħara tal-Ingliżi, tal-Amerikani. Mara li jibsa l-iswed b'imnieħera kbir, kappell bil-ponta qed tir fuq xkupa. U ma naħsibx se nirpun dak li se jseħħ, insomma se jkompli ma għandna fil-każ tas-Sahara għandna dettalji kollha li għandna bżonn biex ikollna l-ikonografija tagħna. Jekk malajr naraw x'tagħmel is-Sahara tista' tibdlek f'annimal. U biex terġa' tiġi sura ta' bniedem xi ħadd irid iroxx l-ilma tal-ħajja fuq dak ma ssibux. U tkun marbuta dejjem ma l-insix, għax fil-għanda offa illi fija 3 kobob. Waħda ħamra, l-oħra ħadra u l-oħra kaħla. Din dil-ħaġa tidher tinsemma spiss fil-ħrajjef ta' Manuel Magni, insomma. Allura jekk inti tkun qed tiġri warajja jekk tkun fil-għawx u titfalek il-kobba, il-kaħla, issib baħar quddiemek li trid tomu sewa. Jekk kienx hekk tgħum il-baħar tibqa' tiġri wara titfalek il-ħadra u l-ħadra ssir mażġar sfiq sewa kollu xewk sax ma tista' biex ma taqbadix. U jekk xorta tgħaddi bil-mażġar u jibqa' l-aħħar kobba titfaħilek u ssir ħuġġieġa. Sewa issa. Is-Sahara però l-iktar li magħrufa hi biex taqra l-futur
sewa, u biex tagħmel il-mamul. Aħna għandna il-mamul ukoll. Sewa, il-kelma ta' spell hija mamul aħna fil-Malti. Issa. Mela, għandna miktub illi sħaħar kien ikollhom il-kliem is-seħer, sewa, biex jagħmlu il-mamul. U xi kultant dal-kliem kien ikun gustuż sabiħ ħafna. Pereżempju hemm xi żewġ każi li deru quddiem l-inkwiżitur tellaw xi nisa illi ġew mixlija li kienu sħaħar. U ħareġ f'ġuri minnhom, ġuri naħseb kien jgħidulu, illi dis-saħħara għamlet ċerimonja fejn użat il-melħ bħala wieħed mill-ingredjenti tas-seħħ insomma, u l-melħ qaltlu dal-kliem, qaltlu sabiħ isimgħu da xejn. Melħ bu melih, issa nirkom. Tilaqek ix-xemx u jnixfek ir-riħ. Mhux veru? Taqbik id-dwieb u tiġri bik iġbieb. Sabiħa din, mela ġifieri meta il-melħ biex isir irid tilaqu x-xemx sewa u jnixfu r-riħ fis-salina, fl-imliela, sewa. Jiġi mobbi fuq il-bejjem, dwieb il-plural ta' debba, tista' tkun żiemel imma speċi biex għat-taqbila għamlu dwieb, u tiġri bik iġbieb huma żgħażagħ, sewa aħna għandna l-kelma xebba biss. Imma kien hemm il-maskil tagħha wkoll, xebb, sewa, teżisti fl-Arbi, insomma ġifieri aħna xebba biss għandna u xebba tfisser isu verġni mhux miż-żewġ, imma fil-fatt tfisser żagħżugħa. Iġbieb, speċi huma dawk li jiġru jbijaw il-melħ. Sewa mela hija dinha tifħira lill-melħ waqt li s-saħħara qed tagħmel iċ-ċerimonja tagħha biex tgħajjen lil xi ħadd. U hemm taqbiliet aktar twal u interessanti imma għażilti ma ngħidhomx. Dinha tal-melħ bu melih tfisser handsome, gustuż, bl-Arbi, sewa, u kien fil-Malti wkoll jidher. Mela meta tgħidu melħ bu melih, tfakkarkom f'dik it-taqbila l-oħra meta tgħid sinna bu sinna, tiftakru għadik meta inti taqalek sinna tkun għadek tfal u jgħidulek biex titfina fil-qasrija u tgħid sinna bu sinna, insejt it-taqbila kif inhi. Ma ġifieri dan mela melħ bu melih u sinna bu sinna. Jien naħseb li iktar milli bu sinna, naħseb li tgħid bużina. Jiena żina tfisser tiżjin, sewa, ġifieri bużina tfisser missier il-ġmiel, bażikament. Bħalma dan għatlu bu melih missier il-handsomeness, sewa, ġifieri kien hemm din l-istorja. Issa mela kontra il-mamul tas-Saħħara kien hemm kliem ir-riqi, jirqik, kienet magħrufa din, inti xi ħadd inti tkun bil-mamul u xi ħadd irid jirqik. Jirqik billi jbaħħrek. Konna tkellimna drabi oħra fuq dis-sensiela fuq id-baħħir u l-ħruq taż-żebbuċa insomma. Ikolli ngħid li l-kliem marbut ma' d-baħħir kien ferm inqas interessanti minn dak tas-saħta, speċi għaliex San Barnabaw jekk hawn xi ferħa jew xi għajn ħażina tmur minn hawn. Mhux xi ħaġa kbira sa. U hemm oħrajn li t-traskrizzjoni tagħhom hi daqsxejn waħda diffiċli biex tara, huma interessanti wkoll. Issa, u magħruf ukoll bħala dettall ieħor illi s-sħaħar itiru fl-ajru. Iva. Itiru fl-ajru billi jindilku b'xi dlik. U hawn min jgħid u jtiru f'qatat ta' sħaħar, sewa pereżempju jien il-tqajt ma' nies li qalu li kienu jkunu ngħidu fis-sajf fuq il-qija għax ikunu dirsu u ma kienu għassa tagħha jorqdu hemm u f'daqqa waħda jħossu riħ kiesaħ u jaraw għaddej minn fuqhom u jisimgħu xi daħka ta' mara, pereżempju. U darb'oħra kien hemm wieħed qal li jagħmel sema ħass riħ kiesaħ. Sema daħka ta' mara u waqgħet karkura fuq il-bejt. Fuq il-bejt jagħmlu. Issa l-biċċa hi illi hawn min jgħid ukoll li daw itiru għarwenin daw in-nisa meta jindilku sewa. U hemm storja oħra li tgħid li darba fil-kunvent
tal-Kapuċċini naħseb tal-Kalkara. Kienu għaddejn merħla sħaħar u daqqet ampina. Għaxan tkun kunu tafu li waħda mill-dettalji li jekk tkun għaddejja saħħara u d-doq ampina, is-saħħara taqa, bum. Għalhekk daw l-ispirti kienu jtiru l-aktar bejn nofs il-lejl u l-Pater Noster. Dak huwa l-itwal ħin tal-ġurnata fejn ma ddoqx ampina kienet f'Malta. Jekk kunta fil-Pater Noster x'inhu sa ġifieri. Mela f'dak il-ħin għaxan kien jidħol gaw, il-gaw ukoll qabel il-Pater Noster kien jidħol ġewwa. Mela minn qudiem dan il-kunvent ta' Santa Liberata tal-Kalkara kien għaddiet xi merħla sħaħar. U bir-riħ b'kummerċ daqqet ampina tin u waħda minnhom waqgħet fil-bitħa tal-kunvent u kienet arwina din. U tferi konfondew imsejken il-patrijiet, xabda, ma jafmux l-affarijiet. U mnalla kien hemm wieħed Ike, sewa li kien jgħu aktar xtat id-dinja u qabad sikkina tal-ħadid, dinja l-istorja, rġajna bil-ħadid. Ata ċirku madwar il-mara minn xura fl-artem u kif għat ċirku din għamet u taret. U ħalliet il-patrijiet bi-kwietom. Hemm storja oħra ta' xi ħadd nobli mill-imdina kien issuspetta li l-mara tiegħu qed tindilek u ttir ma' sħaħar u da bidli l-għalf li xkun u ndilket b'xi ħaġa oħra sewa u meta qabżet minn fuq il-bejt biex itir waqgħet għal ġolbitha. Issa, il-biċċa hi li tgħidu li issa meta d-diskors kollu kif se npenġu is-Saħħara Maltija. Nistgħu għaliex bis-saħħa ta' George Pisani għandna dettalji interessanti ħafna. L-ewwel għandna anki l-isem ta' l-aqwa saħħara f'Malta li għandha l-istel. Zulejma jisimha. Zulejma kienet armata x'imkien lejlar Powdesh jgħidu. U din kienet kien ikollha imħalla u imkebba. Importanti daw hija ħasra li tlifna kollox aħna l-imħalla u l-imkebba huma parti mill-logħda tal-insiġ. Sewa, inti għandek is-suf jew it-tajjar u tażlu bil-mażel biex tagħmlu ħajt. U mbagħad nistgħu naraw ekku. U mbagħad inti tkebbeb il-ħajt twil li għandek fuq l-imħalla biex tagħmel merilla. Taw kollha kont nisma' l-ommi tgħid sewa biex tagħmel merilla. U mill-merilla inti jiddawwar il-ħajta fuq l-imkebba għax l-imħalla tħoll. U l-imkebba tkebbeb biex minn fuq l-imkebba tagħmel fuq il-minċott. Sewa u l-minċott jista' ddaħlu fil-mrejkba biex tinseċ bih. Jew toħorġu mir-raddina. Sewa għax il-mażel missier kien jgħidlu il-marden, pereżempju, li hija tajba wkoll. Għax il-raddina u l-marden huwa fejn joħroġ ir-raden. U r-raden huwa thread as opposed to height. Sewa height. Issa, mela, il-nies ta' dik il-naħa kienu jmorru għand Zulejma. U din waqt li qed tħoll il-ħajt minn fuq l-imħalla u tkebbu fuq l-imkebba. Kienet tgħidek kara, kienet tgħid imħalla ja mħalla. Tradidilna melħ bu melieħ, sinna bu sinna, imħalla ja mħalla. Bassarli minn kmieni il-ġid jew id-deni mistur fil-ġejjieni. Kalla di taqbila, sewa. Jitamelek u tgħidlek xbin, se jkollok l-inkwiet, sewa, dibassarlek dak li hemm. Nafu x'isima di, Zulejma, u għandna dettalji kollha biex nistgħu noħolqu l-ikonografija tagħhom. Narawha daqsxejn? Ekku, taraw libsa l-biż tradizzjonali għandha l-imħalla fejt waħda u għandha l-imkebba in-naħa l-oħra għandha wkoll kannestru li fi All right, okay. 3 kobob li huma il-ħadra, il-kaħla u l-ħamra. Sewa ġifieri f'dal każ għandna l-ikonografija kollha li għandna bżonn. Issa, is-saħħar jiffigura wkoll. Sewa, però kellna daqs aktar diffikultà da m'għandniex dettalji fuq aħna. Imma billi nafu li ħafna drabi il-Malti jassoċja is-seħer mal-Orjent, ipproponejna li nagħmlu hekk, nistgħu naqilbu daqsxejn waħda. Ara minni ħliebes ta' Arbi Orientali. Dak għandu it-turbant frasu.
imma li kellu jneħħi turbant fil-każ konna xi pantomima din, għandu xaru arabasina, m'hemmx xar xejn. Għandu leħja twila bajda, sewa il-ħin kollu. Pipa ġoħal u pipa minn tal-qasab dawk it-twalek, li konna daqsxi waħda mqamrin ukoll, libes pantalun bħala qalzit u għandu dik il-ġaketta ukoll minsuġa bis-simboli tas-seħer u għandu żarbun tajjeb tal-ġild għax il-qorq ma jistax għalih, speċi biex jkollna dik l-ikonografija. Maħniex 100% ċerti, imma aħjar milli jkollna biss Merlin Ingliż sewa għandna wkoll biex ikollna il-pareġġ tas-Sahara illi fuq is-Sahara m'għandniex problema għax għandna l-ikonografija kollha li għandna bżonn. Nista' nidher daqsxejn issa? Mela il-karattru li ieħor għax inkella ma laħux kollox. Li m'hemmx kontroversja fuq huwa l-ġigant u l-ġiganta. Issa, dari n-nies ma kontx se tikkonvinċihom malajr illi fid-dinja m'hawnx ġiganti, għax anki il-Bibbja kienet temmen fihom, sewa ġifieri mhux biss hemm il-ġigant Gulija, hemm passaġġ notorju ħafna fil-bidu tal-Ġenesi fejn hemm miktub illi dak iż-żmien dak kien iż-żmien meta fid-dinja kien hawn il-ġiganti, in-Nefalim, speċi, u din qabdu magħha salt. Imġiena ukoll dil-ħaġa sewa ġifieri joħorġu ħafna teoriji ta' kospirazzjoni insomma ta' fintu u fantastiki, imma hemm miktub fil-Bibbja illi kien hemm żmien meta fid-dinja kien hemm il-ġiganti. Allura u barra minn hekk ġifieri x-xjenzjati kienu isibu għadam kbir fl-art ukoll u dak iż-żmien mhux se jgħidilhom annimali preistoriċi speċi li dak huma l-għadam tal-ġiganti wkoll. U l-Maltin kellhom rabta mhux ħażin mal-ġiganti għaliex fil-ħrejjef tagħhom insomma kien hemm miktub li darba dgħajsa bil-Maltin resqet lejn ix-xatt u rat it-tifel u t-tifla ta' ġiganta illi dak il-ħin dawret wiċċa n-naħa l-oħra. U daw ħatfuhom la il-dat tifel u t-tifla u telqu jiġru b'saqajhom ma' darhom jew bil-moqdif ma' darhom il-baħar. Din il-ġiganta qabżet fil-baħar biex tilħaqhom ma laħqithomx. U t-tifla iż-żewġet għawdex. Dik jekk tgħid il-ħrafa. Fil-waqt li t-tifel iż-żewweġ Malta il-Mosta. U aħna imnislin minn daw il-ġiganti. Ma tantx irnexxejnielhom għax ħafna minna ishom tappiet biex imma l-istorja kienet tgħid illi aħna l-Awċejn huma wilt it-tifla tal-ġiganta u l-Mostin speċjalment u mbagħad jidħaltu wkoll magħna huma wilt it-tifel tal-ġiganta. Issa fuq il-ġiganta ukoll m'għandniex diffikultajiet kbar għaliex għandna deskrizzjoni ta' kif kienet. Il-qala hemm ġebla. Jgħidula il-ġebla il-wieqfa tal-qala. Hemm miktub illi kienet darba u nofs daqsa. Issa qabel ma naraw l-istampa tal-ġebla l-wieqfa tal-qala, ħanurukom ħaġa oħra, orjhom dax l-istampa li jmiss. Din jgħidula ħallieġa. Il-ħallieġa hija wkoll parti mill-logħda tal-insiġ f'ċertu sens għaliex dik il-qoton meta inti il-bjat tal-qoton, dik hija il-bjat, dak l-abjat huwa l-bjat tal-qoton. Meta tiġbor il-bjat tal-qoton minn fuq ix-xitla, dan ikun fih ħafna żerriegħa għadu u biex naħħilu iż-żerriegħa trid taħilġu il-maħluġ u mbagħad tiġi meta taħilġu sewa taħilġu billi dik il-magna li qed taraw jekk qed tkun qed tarawha iddaħħal il-qoton bejn żewġ rombli illi għandha hemm l-imratt ukoll dak imratt tgħidulu biex iddawwa. U meta iddaħħal il-bjat bejn dawk iż-żewġ rombli, iż-żerriegħa taqa' fuq naħa. U ieħor il-qoton li jissaw maħluġ biż-żerriegħa jaqa' fuq in-naħa l-oħra. Issa daw din l-istampa ġibni għaliex il-ġiganti hemm miktub illi kellhom ħallieġa kbira illi minn ġo fiha kienu jgħaddu mhux il-qoton imma n-nies ukoll. Sewa, ġifieri dak huwa dettall l-oħra ieħor importanti. Imma naraw stampa oħra jekk ma jimpurtax. Dik hija l-ġiganta. Sewa għandna id-dettall illi l-ġiganta kien ikollha fejt waħda il-mażel. Il-mażel u dak li huwa mdendel, sewa għax qed tażel
il-ħajt minn ġol ġezza suf illi għanda, jew tista' tkun tajjar, għax ħafna minnhom xultant jgħidlek kellha wiżna oton Masri ġifieri Eġizzjan antik sew ġifieri ma forsi ma kunx jafu li Eġizzjan, ma oton Masri huwa tajjeb ħafna. Ġifieri. Mela kellha wiżna oton Masri flit waħda. Kellha l-mażen, il-mażel jew il-marden flit oħra, kellha tarbija terda minn sidra mdendla minn speċi ta' bennina, monqa, u fil-but kellha wkoll xi kejla jew sieħ, għax kejla ftit naħseb, sieħ ful niexef, il-ħin kollu tikol il-ful. U ġifieri dak kienet id-dieta tagħha kienet dik bil-ful niexef, ġabet dik is-saħħa kollha. U dettalji li ma minniex aħna kien li kienet iddur ma' kull imkien b'ġebla kbira fuq rasa ukoll. Biex tara ma aħna neħħejna l-ġebla ħassejna li ttellef daqsxejn waħda l-ikonografija. Nistgħu naraw l-istampa li jmissek weġbek. Dik hija l-ġebla il-wieqfa tal-qala, sewa, u diġà dik fiha għolja daqsnej minn nies, sewa, imma dil-ġganta kienet darba u nofs oħra, sewa, minna. Aħseb wara l-ġgant, mela. Dik il-ġebla bnew madwara imma ħallew plott ta' fejn qalu speċi għadhom ma bdejniex. Ma dik hija l-ġebla tal-qala u l-ġganta kienet darba u nofs daqsa. Issa il-ġiganti, minuta waħda, hemm dak id-dettalji li aħna l-ġiganta u l-ġigant speċjalment ma xtaqniex illi jkun bil-ġlut u xaru mqanfet u daqna daqsiex imgerfxa, ma xtaqna li jkun hemm il-potenzjali li wieħed jarah bħala parti mid-dinja preistorika fittizja. Sewa ikun bnew il-ġigantija, pereżempju, tifhem li tista' tkun hekk. Allura għandu daqsxejn il-biss kemm hi u kemm hu il-biss li jidher minn suġ mhux xi ġild hemm gerfex insomma. Sew, mela il-ġiganti skont Lawċin, għax għand Lawċin baqa' din, ġifieri forsi għawdex insomma nafx kien hemm iktar ġebel ovvju kbir. Kellhom il-ġema tal-ġiganti wkoll. Il-ġema kienet dik li nafu bħala università għana, ma l-ġema kien l-ewwel Parlament Malti, sewa ġifieri fil-bidu kellna l-ġema għana, li l-ġema kien hemm il-ħakem, il-qajd u l-qadi fiha fi żmien imbagħad saret università u l-qajd sar kastellan u x'tafin, l-ieħor sar kaptan, eċċetera. Imma mela skont il-ħrejjef li ġabar Manuel Magri, il-ġiganti kellhom il-ġema tagħhom kienu jiltaqgħu u kienu jiltaqgħu x'imkien wara l-Knisja ta' San Franġisk Għawdex, hemm dak id-dettall, u anki kellhom belt kbira imdawra b'ġebel kbir bħal ta' ħaġar qimi u bħal ta' ġigantija u kienet in-naħa ta' ċenċ. U anki l-ġiganti kellhom ukoll kuruna ta' diamanti li tiswa daqs Għawdex kollu. Nistgħu naqilbu tikka? Mela hemmhekk għandna l-ġgant. Poġġejni, l-ewwel li l-biss tiegħu mhux primittiv, sewa ġifieri qisu naf tal-aħħar moda ta' dak iż-żmien speċi minn suġ daqsxejn. U qiegħed jipprova jaqbad bidu hekk ta' parsi qed jipprova jaqbad xi ħadd li ferm iżgħar minnu, sewa kemm dik idea. Għamilnieh dak it-tip ta' ras arabasina bla xar sewa għaliex aħna nħossu li hawn ħafna irġiel hekk Malta, l-irġiel sewa. Malli għabdu ċertu età jaqalhom xawrhom rashom tonda ħamra bla xar, zaqqhom tonda, il-pexxul tond, il-kuxtewhom tondi insomma. U għamilnieh illi jagħti lemħa lil dawn in-nies. Issa il-ġiganti m'għandix għalfejn tibża ħafna minnhom għaliex għalkemm b'saħħithom ħafna u jaqalgħu anki s-siġar, imma moħħhom mhux tajjeb ħafna. Pereżempju, jenna f'darba kien hemm wieħed ġigant li qabad tifla u kien jizomma msakkara biex jalifa jitmaħħa ħalli tismen ħalli kun jista' jsajjara eventwalment sewa. U sadattant ġifieri kienet toqgħod miegħu isseftirlu u dat. U darba għamlet sħana kbira kien is-sajf u għalilha Katarin għandi għaġ kbir se ninżel fil-bir kif taf intu insomma u nixrob. Issa meta lesti ngħajatlek u tfali l-ħabel. Għaltlu iwa se.
U dik insomma tafa meta xora qalla kada itfa' l-ħabel u qaltlu hej tappa. U tefatu l-ħabel, għaltu l-ħabel skappa u għalqet il-ħerz tal-bir, sa max kella biba u ċemplet il-pulizija. U darboħra, per esempio, kien hemm ġganta illi qabdet tifla u kol. U dil-ġganta kella forn kbir biex taħmi it-tfal li taqbad. U meta ġizmina t-tifla kienet simnet bizzejt, għaltila itla fuq il-pala, ħandaħlek ġewwa. Inti jekk jiġri jekk trid żomm il-kalma, m'hemmx xi problemi kbar. Għaltila, senjur, għaltila hu paċenza għax ma sibx li qed nifmek sew. Għaltila tista' turin laq xejn inti kif nagħmel, għaltila hekk u tret fuq il-pala u bupp tefata ġol forn u għalqet il-biba u rċemplet il-pulizija. Ġifieri mela l-istorja kienet illi għalkemm huma b'saħħithom ħafna. Inti kull ma tagħmel huwa żomm il-kalma daqsxejn ma titferfix u brasek tista' tirbħilhom din l-istorja. Naraw biċċa stamp oħra. Għax hemmhekk hemm il-ġebel. Dak naħseb tal-ġgantija huma sama. Jiġifieri il-belt illi kellhom il-ġganti kienet imdawra b'ħajt kbir bħal dak, ġebel kollu kemm hu sema. U jiena ngħidilkom illi hemmhekk kien hemm anki tempju illi fil-ħrejjef jissemma bħala it-tempju mibni bl-għadam tal-Iljufanti. Dana ġabu bin il-mara l-arfa xi ħaġa sama. Imma jien ngħidilkom li dak mhux għadam tal-Iljufanti kienu ma ġebel kbir sewa u li fih kellu x'aktarx l-oġol tad-deb. Għax l-Awċin qalulna wkoll l-oġol tad-deb x'aktarx li kien fi knisja ta' qabel konna nsara. Maġna, ġifieri kien f'xi tempju Newlidku pereżempju, ma jeżistix tal-oġol tad-deb, ma ġifieri dak magħruf ħafna. Jiġifieri ara kemm għandna ingredienti li nistgħu nagħmlu storja jekk irridu sewa biex ikonna l-istampa għall-inqas ta' fuq il-ġganti. Issa ħanara daqsxejn. Is-seħer. Pereżempju naf għandna il-kelma aħna, se naqilbu daqsxejn waħda fuq is-seħer u sħaħar. Iċ-ċantar, ċantartni, iċantrek. Di tfisser to enchant. Sewa, jiġifieri meta xi ħadd jagħmillek magħmul, pereżempju jien naf biex issir tħobbu, pereżempju dak kienet iktar ħaġa komuni, murant is-saħar da jkun biex inti jew isir tħobbok, tkun imċantar, inti imċantar. Għandna kemm magħmul għal spell, għandna riqi, sewa semmejnija, sinjal huwa omen, tini sinjal, sewa ġifieri huwa omen. Interessanti din li għalkemm aħna għandna l-kelma għal risq. U issa qed nikbuha bil-esse, ma insomma, risq. Aħna bil-kontra ġili ngħidu risq ħażin, imma risq kif jista' jkun ħażin, risq dejjem tajjeb. Fid-dizzjonarju kellna l-kelma propja. Fell, iġib il-fell. Il-fell hi bad luck. Iva, tlifnija, jekk ma tidux ma nġibux lura. Imma nistgħu nġibuha lura. Iġib il-fell. Il-qari huwa divination, jaqra x-xorti, għani jaqra għalek xorti, aħna ngħidu. U dik jew dak li teħber bil-mejtin hija nekromanzija. Sewa, il-konsel issa li teħber, sewa, mhux tħabbar, hemm differenza ma nix ngħidu, sewa, inti qalbi teħbirni. Sewa, dak għaliex bla sforza xejn, qalbek tagħtek l-aħbar jew daħdilek il-fellus f'moħħok. Mhux tħabbar min jeħber. Sewa, l-isem ħieber u dak li qed jeħber propja sewa bħatajt in-nieżel, it-tiela, l-miexi, il-ħieber. Il-kunjom ħaber, pereżempju, kollu f'kuntest semitiku x'aktar xludi. Ħaber x'aktar x'hekk kif isser dak li qed jeħber bil-mejtin. Sewa, ġifieri għandna. U għandna wkoll il-kelma, imma forsi jkollna ċans niltaqgħu magħha aktar tard, il-famuża mewwi u mewwija. Dik taf kemm importanti ma ħanaraw sa fejn naslu sewa. Alright, il-karattru li jmiss daw qed jaraw lili, pereżempju jew qed jaraw il-ġebel. Alright, tajb. Imma l-ġebel raw, mhux hekk ġifieri. Tajb. Il-karattru li jmiss kont l-iskeda ta' ritratti huwa diffikultuża xejn ukoll, kemm huwa komuni ħafna, il-bellija. Il-bellija kulħadd għadu jaf biha, insomma naħseb u ma stawx tifhmu intom kemm il-bir kien parti integrali mill-ħajja ta' kulħadd.
Sewa, tista' tgħid li kulħadd kellu bir xi disgrazzjat. Sewa, u għadni niftakar jiena niftakar meta fid-dar ma kienx hemm fridge. Għadni niftakar meta darba konna morna trade fair, it-trade fair, kien jgħidulha trade fair, insomma. U ikkurdajna biex tinxtara fridge. Indisit illi da meta għandna kont bdejt nixjieħ diġà insomma. Mela qabel ma kien l-fridge, ommi jew in-nanna x'konna ma nanna kien hemm il-barmil illi konna ntellaw l-ilma mill-birbi fih sewa u kienet titfa' xi 4 fliexken luminata minn fabbrika ta' żejtun stess u l-fliexkun tal-inbit ta' kuljum. U tniżżel il-barmil ġol ilma u torbtu bil-ħabel biex jibqa' dak u terġa' tella u jkun kiesaħ daqs fridge ma terġa' tella sewa. Apparti minn hekk il-bir kien sagru għax kienu jiddependu minnu għax-xorb, sewa ommi pereżempju mhux biss tax-xorb imma kienx taħsel laqqas l-art jew rasa jew xara jekk ma jkunx ilma tal-bir kienet kemm mextu ftehha sewa. Allura waħda mill-isteri li kienet tgħid ommi kienet illi innannu Alla jaħfirlu kultant żmien meta kien jibda jara xi dudu jitkawweċ hawn fl-ilma kien jgħidulhom nhar it-tnejn imlew il-bramel, il-banijiet u l-boron kollha li sibu għaliex it-tnejn u tlieta mhux se tkun tistgħu tużawh. U kien imur għand taż-żeba u jġib ġebla tal-ġir. Il-ġir isir billi ċertu ġebel jeduru tas-sekonda, ċertu ġib ta' blat, jinħema ġo forn. Infatti ġifieri aħna ngħidu kalkara ma ġieli s-semi tagħna forn il-ġir ukoll. Inti da taħmi il-ġebel u meta jkun sħun ħafna u titfalu l-ilma kiesaħ fuq da isir ġir, bażikament. Imma man taż-żeba jekk tirranġa kont tista' ssib ġebla li ġir imma għadha ma saritx trab, sewa. U nannu kien jitfa' dik il-ġebla ġol bir għaliex il-ġir jeqret il-mikrobi sewa jagħmlu jumejn ma jixorbux minnu u mbagħad wara jerġgħu jkomplu jixorbu. Ġifieri dik aħjar milli titfa' sallura ġol bir. Sallura dak id-dlam kollu għaw jekk ma ssibx ġud x'se tagħmel insomma ġieli tefgħuha wkoll dis-sallura. Allura mela meta nafu da kollu ġejna fil-problema ta' kif sempinġuha din u ħabtitna daqsxejn. Sewa. Per dettal li jiena sirt naf mill-internet kien li l-bellija tiġbdek mhux bis-swaba ta' idea imma bis-swaba ta' saqajja. Dak kien sibtu interessanti jiena insomma. U allura għamilna ħafna żmien inħazzu x'qarnita jew siċċa pereżempju ma kienx konvinċenti u rġajna waqajna xi ħaġa qisha serb biex taqbel ma' sallura sewwa ta' li naf bih. U għamilna xi ħaġa hekk. Nittamaw li intom forsi tistgħu tagħmlu xi ħaġa aktar minnha. Diki sewwa importanti li għandha ħafna snin biex tibilak u li b'xi mod għandha wkoll is-swaba għalkemm ma stajx nagħmluhom twal ħafna. Imma insomma l-idea naħseb li hemm qiegħda hemm dak id-dabien u s-swidija ta' ġol bir sewwa il-ħall kbir u li din lesta biex tibilek. Imma kif qedtilkom toqgħodux fuqna ġifieri u nistgħu forsi nagħmlu xi ħaġa aħjar minnha. Kien hemm min qal għax pereżempju wara kollox ta' min jgħid ukoll li aħna ma konniex fil-bidu ta' dil-biċċa xogħol imma kien hemm Stefan Mifsud ukoll li ħareġ iktib The Maltese Bestiary li jagħmel xogħol f'di direzzjoni u anki l-artist bravu ħafna jismu Joseph Buġejja li jekk tiftakru li semgħu tfittxu online issibu xi xogħlijiet tiegħu li kol penġa ħafna karattri tal-fantasija Maltin. Naħseb nistgħu naqilbu l-istampa li l-istampa li jmiss hemm bir. Dan huwa il-bir Malti sewwa fġieħ kemm hemm. Ara ma jkunx hemm xi ħadd li ipenġi l-bellija u jagħmel bir bħal ta' Jack and Jill sewwa bl-imrat u dak is-saqaf forma ta' V. Dak huwa il-bir Malti bil-ħerża, bil-plieri u dik jgħidula ġejża wkoll ta' fuq. Ġejża għaliex suppost li hemm tejn biex terfa' l-barmil. Sewa dik hemmhekk hemm il-barmil imdendel ma' ħaġa semittarjola forsi jew jiġifieri dik qedtejn biex il-barmil ikun jerfa' l-ilma. Kelma ġejża hija interessanti għaliex antikament kienet tintuża flok il-kelma pastas. Il-pastas fis-sens ta' travu pastas jgħidulu pastas għax qed jgħin
li travi l-oħra biex jiffunzjonaw, għax mingħajr il-pastas forsi jkunu jaqgħu dawk. Ma l-pastas qed jgħin li travi l-oħra, l-istess bħal ċirinew jgħin fis-salib. Għalhekk jgħidulu min jerfa' oftu mhux pastas, għax il-pastas u dak li xogħol u li jerfa'. Issa qabel kellna l-kelma pastas, kellna l-kelma ġejża u din teżisti f'ħafna affarijiet, f'ħafna mekkaniżmi antiki. Il-ġejża tfisser speċi ta' enabler bej wieħed u ieħor. Jiġifieri mingħajr dik il-ġebla f'dal-każ ma kontx tista' tuża l-barmejl u t-tarjola inti, ma dik it enables il-makkinarju biex taħdem. Sewa, anki ngħidu aħna jekk inti tara xi dissin ta' mitħna tal-miexi kien ikun hemm seratit soħxon fin-no, zok ta' siġra insomma, illi fl-art kien ikun ġobej ġo ħofra ħafra fl-art, imma fis-saqaf ma jistax ikun ġo toqba fix-xorok, sewa, allura fuq net kien ikun hemm biċċa seratit soħxon u t-toqba tkun ġo seratit biex dan il-waqqafa tidħol ġo seratit, u bat is-seratit illi qiegħed imwaħħal mas-saqaf u dak ukoll jgħidulu ġejża, sewa għax qed jgħin lill-arbru ieħor biex jiffunzjona. Ejja, mela, il-puntu illi ma narawx stampi jekk joġobkom tal-bellija u jkun hemm il-ħerża mimlija bil-briks, mibnija mill-briks, pereżempju, aħna ġebla waħda kienet tkun imħafra, sewa. Jiġifieri noqogħdu dik attenti. Dak huwa il-bir Malti. Issa għandna karattru daqsxejn waħda, naf li l-ħin jgħiduli daqsxejn għax naħseb illi skadejna diġà ma somma naraw fejn jieqfu. Il-gaw li qed jaraw. Tajb. Importanti li taraw li għax inkella l-istampi li tintihomkom jiena nalifkom bil-istorja tiegħu. Il-gaw ukoll huwa tikka magħruf, sewa imma mgerf xi ħafna l-istorja tiegħu. Li nafu huwa dan, li tifel jerġa' li jitwielet f'nofs il-lejl tal-milied, kull nofs il-lejl meta jikber joħroġ mis-sodda bla ma jaf. Qegħdin nassumu li jkun fis-sodda forsi mhux paċi fil-lejl. Insomma, joħroġ mis-sodda. Jagħmel affarijiet kbar, sewa bla ma jaf, sewa ġifieri u jwaħħax in-nies u qabel ma jdoq il-Pater Noster, emerġajna il-Pater Noster, jerġa' jidħol fis-sodda u filgħodu ma jkun jaf xejn, ħlief li jħossu ħajjin ħafna. U l-unika ħaġa li tista' tagħmel biex jekk inti tkun taf li twilid f'nofs jew fil-milied biex ma ssirx gaw hi li tqatta' l-lejl kollu, il-lejl tal-milied. Tot it-toqob ta' arbil kbir tal-bdiewa. Mhux passatur f'ġek kemm hemm, arbil tal-bdiewa u l-arbil jintuża fl-aħħar tas-sena tal-bidja meta kienu dirsu kollox u qegħdin jarblu biex jażlu il-qamħ ħalli joħdu ħan tal-mitna. Ikun spiċċa x-xogħol. L-arbil tal-bdiewa. Issa storja oħra li nafu għalkemm ma tgħinix ħafna hi illi meta dar in-nies it-tfal u ommhom u nsierhom kienu jmorru l-qudies ta' nofs il-lejl, pereżempju. Huma ġejjin lura mill-qudies ta' nofs il-lejl jgħidulhom jiġri ħalli ma jaranix il-gaw għax jagħmel għalina, speċi jgħaddu jiġru mit-toroq imsebrin daqsxejn fid-dlam biex il-gaw ma jarahomx, sewa. U storja minnhom tgħid li kien hemm xi 4 żgħażagħ stonkużi mir-raħal darba jaħsbu l ħadd ma jistalihom u qalu aħna nfottuh li tilgħu fuq il-kampnar tal-Knisja. M'hemmhekk kif se jsem. U dawk telgħu fuq il-kampnar tal-Knisja għadu jisnew bil-kwiet u minnhom raw il-gawgaw ġew b'ħafna storbju u resaq lehom u kif wasal taħt il-kampnar qabeż qabża kbira ola sal-kampnar nefaħ fuqhom u ħarqilhom xagħarhom kollha bil-mustaċċi b'kollox. Għandu jkun anki l-beritta wkoll ħarilhom. Nefaħ fuqhom u ħarqilhom xagħarhom, sema xi anke hemmhekk rom ġifieri. Issa, dak bażikament li nafu, imma dettal interessanti hu illi u dan qalu ċardas li kristal Anton F. Attartu hemm xi kitbiet oħra illi biex iwerwer in-nies u biex tkun iktar tal-biża l-affarijiet tiegħu. Il-gawgaw kien joħroġ fit-toroq iġor ikaxkar warajh xadba. Imma fġieħ kemm hemm mhux xadba gate, jiġifieri imma xadba tal-bidwi. Bl-Ingliż jgħidulha harrow. Jiġifieri, inti meta f'Settembru taħrat l-ewwel darba għax ġejja x-xita sewa, l-għalqa tintela kollha tub
u bir-radet. U inti titterġa' twittija dik għax hekk ma mhix tajba sewa. U biex twittija mela biex taħra tagħmel moħriet, imma biex twittija hemm ix-xadba. Ix-xadba tal-bdiewa. Jiġifieri waħda tal-injam ċatta kienet tkun biex twitti. U l-oħra kienet tkun tal-ħadit u bis-snien bl-imsiemer biex taqla il-ħaxix ħażin li ma nqalax ma mitx bil-ħrit. Sewa. Issa mela dettal minnhom hu li l-gawgaw joħroġ fi triq ikaxkar xadba. Ħanaraw stampa tagħha daqsxejn. Dik hija xadba li ħloqna aħna sewa għaliex bażikament kif qedilkom ix-xadba jew tkun tal-injam kollha, jew kellha tkun tal-ħadid bl-imsiemer. Imma aħna biex ikun tika diffiċli insomma l-xadba tal-gawgaw peress qadima hija tal-injam xorta, ma xorta għandhom msiemer kattivi ħarġin minna biex kemm issa jkun jagħmel iktar storbju sewa. Mela, inneħħu daqsxejn waħda dik l-istampa. Naqbżu l-istampa l-oħra. Dan huwa ritratt interessanti ħafna. Terhom dak huma żewġ bdiewa qed jiġbduha dik il-madoffi xadba u għamlu l-ġebel fuqha ħalli tkun tqila ħalli jkunu jistgħu ikissru t-tub u jwittu il-ħamrija. Se dawn imsieken kienu veru disgrazzjati sewa li kellhom jiġbduha huma normalment kien ikollok bima mhux biex tiġbed imma dawn ritratt qadim ħafna da illi msika daw ma kellhomx mezzi midera u kellhom jiġbdu huma xadbu biċċa xogħol kbira. Ma l-puntu li l-gawgaw kien joħroġ iġġor xadba dat tip warajh. Issa li hu tantx daqshekk magħruf u li hemm kewba fis-sema wkoll illi jgħidula l-kawkaw. U dik fis-sema kienu jafu biha d-dizzjonarju samma. U sar jaf biha d-dizzjonarju fi żmien meta sar jista' jidentifika il-kewba li mi. Canopus jgħidula bnies Alfa Carinea jew xi ħaġa Alfa Carina xi ħaġa. Jiġifieri l-iktar kewba li tiddi fl-imħalla fil-kostellazzjoni jgħidula Carinea. U din f'ċertu żmien tas-sena mela jgħidula l-kawkaw bil-Malti tidher tixref rasa minn fuq ix-xefaq. U jekk tħares leha u tkun qiegħed bejn sema u ilma fuq il-baħar, inti tkun taf li hemmhekk hemm il-nofsinhar, is-sawt, nofsinhar. Sewa. Ma kienet bżonn juża ħafna din il-kebba. Però ma kienx tidher iż-żmien kollu tas-sena. U tafu intom jiġifieri kull kewba tagħmel dan nofs ċirku kull darba minn bil-lejl għall-binar, insomma minn filgħaxija għal filgħodu. U ħin minnhom dat ċirku ikun l-ogħla li jista' jkun bħalma x-xemx, sewa l-xemx kollha tilħaq il-ġata. U dak il-ħin ta' meta tilħaq il-quċċata tagħha bejn wieħed u dawn jinbidlu matul iż-żmien taf metu qrib ħafna tal-milied xi 24 ta' Diċembru. Mela il-kewba jafuha bħala l-kawkaw. Tola fis-sema fil-milied u tisparixxi bejn wieħed u ieħor għal ħabta tal-gandlora. Sewa, u jgħidula l-kawkaw. Issa, l-arbil u x-xadba huma il-bidu u tmiem tas-sena tal-bidja. Fil-bidu taħrat u x-xattab. Sewa, fl-aħħar tidres u tarbel. Issa, għal ħafna u ħafna żmien il-kodba li konna naqraw u għadna naqraw kollha jridu jgħidu li l-Griegi inventaw kollox. Il-Griegi kienu tajbin ħafna veru, ma fil-fatt serqu ħafna mit-tarif ta' qabilhom. Sewa l-ħmerija hi li huma kitbu u ħadd ieħor il-kitba ma tantx kienet magħrufa. Missa tarif biżżejjed biex wieħed jagħti każ tal-mitoloġija tal-Babilonja, ta' dawk in-naħiet insomma. U għaġeb tal-Eġubrijiet dawn ukoll jidher li kellhom il-kostellazzjonijiet, l-oroskopu kienu jafu bieda. U fil-post fejn kieku aħna konna nsibu l-kawkaw bħala kewba, kellhom simbolu ta' raġel nistgħu naraw. Dak huwa is-simbolu kif ġie rapportat fi-studju tal-mitoloġija tal-Babilonja li jismu semmeħ bl-Ingliż the Harrow. Harrow u xadba tal-bdiewa u dik li għandu fidu suppost li hija Harrow. Hekk sabu
fid-dettalji sewa. Issa mhux hekk biss, imma ir-raġel għandu saqajh ta' barri jew baqra u qrun ta' baqra sewa. Mela issa kif qedna kienet tkun il-baqra jew il-barri li jiġbdu ix-xadba, mhux in-nies biċ-ċabira sewa. Mela għandna dawn l-ingredjenti kollha ara, għandna u hemm miktub ukoll il-gawgaw meta joħroġ bil-lejl kien jagħmel jgħajjad qisu barri. Din minn għalija ġifieri vassalli għala. Mela għaw dawn l-ingredjenti kollha, ara kemm waħda sar interessanti il-gawgaw sewa. Jiġifieri u aħna allura pinġejnieh. Hekk, ħanna nagħmlu l-istampa tiegħu. Tinsewx, il-tistgħu ma taqblux magħna, jista' jkollu wiċċ ta' bniedem ngħidu aħna u l-qrun biss ta' barri, imma qed jiġbed xadba. Warajh bl-imsiemer, sewa dak jista' jkun wiċċ imberen ta' raġel, imma jista' jkun dak ikun il-gawgaw li inti tara jiġri fit-toroq u jidaj u jgħajjed insomma ġifieri jekk inti toqgħod tittawallu wara nofs il-lejl tal-milied. Sewa, u rridu nifhmu li dak għandu storja twila. X'aktar xo parti mill-mitoloġija antika semitika. Sewa, issa interessanti dan għaliex waħda mid-dettalji li jingħadu fuq il-gawgaw. Tinsewx il-ħrejjef u l-istejjer igerfxu kollox. Hemm bżonn xi ħadd jirranġhom ta' xejn. Waħda mill-affarijiet li jgħidu li jagħmel il-gawgaw din illi iħoss mustaċċieħ. Mustaċċieħ. Jekk iħoss mustaċċieħ miblula jgħid li x-xitwa għaddiet. Jekk iħosshom nixfin jgħid illi x-xitwa għadha ġejja. Qed ibbassar it-temp. Issa, il-problema hi li l-istess ħaġa tingħad fil-ftit kitba li hawn. Fuq karattru ieħor li jafu sewwa lawċin. Lawċin iktar fuq. Jafu il-karattru jismu l-ors tal-Gandlora. U da bil-internet reġaħa daqsxejn jisemmuh lawċin. Mela tiġi konxu tiegħu insomma. Mela l-biċċa din li fil-Gandlora, konna semmejniha fil-konfront tal-Kewba sewa il-Kawka. Fil-Gandlora tiġi 2 ta' frar dawk iż-żminijiet. Fil-Gandlora joħroġ dal-ors tal-Gandlora minn wara l-għolja ta' Gelmus. Skont ma jgħidu lawċin sewa. U jkollu sieq waħda fuq l-għolja ta' Gelmus u sieq l-oħra fuq iċ-ċittadella. Daqshekk ikun kbir. U mbagħad jinżel minn hemm u ftit bil-mod il-mod jimxi mat-toroq tar-Rabat sewa. U t-tfal irdu jistakru ġewwa laqqas jitawlu minn ġottija għaliex jaħtafhom. U fil-każ tiegħu dan ukoll jara mustaċċieħ kif huma u jbassar jekk ix-xitwa għaddietx jew għadha ġejja. Issa il-biċċa hi illi l-ors tal-Gandlora għandhom wieħed eżatt bħalu. Italjani, il-Piemonte illi jiġifieri tiġi qrib ħafna tal-belt ta' Ġenwa ta' Ġenova, sewa li għandna rabtiet aħna magħha. Għandhom l-Orso della Candelora, għadhom jagħmluha ġifieri. U tista' tifhem li fil-każ tagħhom sewa. Din hija storja ta' kif xi annimal joħroġ mill-lawra tiegħu biex ibassar jekk ix-xitwa għaddietx. Ngħidu aħna din hija magħrufa ħafna. Anki l-Amerika għandhom Groundhog Day f'dik il-ġurnata wkoll. Hemm xi belt fl-Amerika insomma jagħmlu ċerimonja magħrufa ħafna li s-sindku tal-belt jaqbad marmut għandu jkun jgħidulu, marmotta. Qisu ġurdin kbir jew fenek insomma ma. U dan ukoll jgħix ġo s-silġ u jgħawar u jorqod ix-xitwa kollha. Jaqbdu fidu, jabru, il-kelma ma tgħidx. U jekk il-marmut tara id-del tagħha fl-art, dik hija t-teorija. Jiġifieri tkun ix-xemx, ikun bnazzi, jgħid ix-xitwa għad fadlilha. Jekk ma tarax id-del tagħha jgħid mela x-xitwa għaddiet. Jgħid bassira, ikun hemm eluf ta' nies qegħdin jaraw. Is-sindku jagħmel hekk. Mela il-puntu illi l-idea ta' annimal illi jbassar it-tmiem tax-xitwa hija parti integrali mill-mitoloġija tad-dinja nordika. Dawk in-nies inkazzati sewa fis-silġ, hemm ndannati fid-dlam, il-daw kienu jistennew madof fix-xemx toħroġ, darba ġifieri kollhom sovvezzjoni biex xi ħadd jgħidulhom orra jtgħaddiet ix-xitwa. U għandhom daw iċ-ċerimonji. Fil-każ tal-Piemonte u tal-belt ta' Ġenwa għandhom l-Orso della Candelora ukoll.
illi jagħmlu l-ħaġa fil-Gandlora. Issa, naqilbu daqsxejn ta' dik. Din hija taqbila biex naraw li nivventa l-affarijiet. Taqbila mill-Ingliż. L-Ingliżi sew għandhom dina l-istorja fil-folklore Ingliż. Mela if Candlemas Day is clear and bright, winter will have another bite. If Candlemas Day brings cloud and rain, winter is gone and will not come again. So, fil-Gandlora da. U dan huwa x'jagħmel skont Lawċin l-ors tal-Gandlora wkoll li mis-taċċieħ. Mela, l-ors tal-Gandlora huwa l-verżjoni Ewropea li x'aktarx la hemm ġinwa imdaħla bin-nofs. Ġifieri jew għax ġinwa kienet importanti fi żmiet medjevali Maltin. Lejn iż-żejtun hemm raħal li għandux jeżisti jismu ħall ġinwi wkoll. Għandna wiet il-ġinwin, pereżempju n-nies ta' ġinwa kienu jagħmlu ħafna arja fi żmien għax fi żmien meta Sqallija kienet dgħajfa kienu huma li jikkontrollaw il-Malta f'isem l-islaten ta' Sqallija, insomma kienu ħafna ġinwin hawnhekk ukoll u l-Malti jkunu jafu b'ġinwa wkoll. Mela dak huwa l-verżjoni Ewropea ta' dal-fenomenu ta' tbassir tat-temp. Filwaqt li qablu kien hemm il-gawgaw sewwa, imma l-gawgaw iktar milli għax tkun indannat bis-silġa u tittara daqsxa waħda ta' dawl, iktar kien jissimbolizza il-bidu tas-sena tal-bdiewa u tarfa. Sewwa, ġifieri xorta tbassir, u kien jgħin ovvjament biex tagħmel ix-xita forsi tfhem, ġifieri ma aħna fil-miliet nistgħu ngawdu lil-gawgaw jekk irridu. U fil-Gandlora nistgħu ngawdu lill-ors tal-Gandlora jekk irridu. U l-ors tal-Gandlora għamilni hekk. Tinsiex għandu waħda fuq Gelmus u l-oħra fuq iċ-Ċittadella, insomma, u fett li nagħmel flok Arwin għamilnieh li bes kurazzax. F'moħħna r-rabta jien nissuspetta dina Lawċin jafu bih iktar mill-kavallieri. Ġifieri insejt inġibha miegħi, però hemm dgerfix oħra bil-Malti. Tgħid ġanni l-ora, fanni l-ora xi ħaġa ma hija meta tipprova tiddiċifra taqbila Sqallija bit-Taljan fuq xi ħaġa bħal din, sewa tbassir ta' il-rebbija u x'ġejja jew għaddiet jew leża. Jiġifieri dawk huma żewġ karattri Lawċin għandhom ikomplu jgawdu l-ors tal-Gandlora, imma aħna niftakru l-istorja tal-gawgaw mhijiex daqshekk nebuluża u bla sugu, jiġifieri għandna ħafna x'naqtfu. Issa, jien għandi ħafna iktar karattri, x'taħseb Sur Grim, Dr. Grima, li nkomplu taħseb jew fil-każ nagħmluhom malajr. Kif aħna fil-ħin? Ħalli nkomplu fil-xi ħadd 10 minuti. Ara, il-karattru li miss huwa it-tork tat-taraċ. Okej, da mhux naħseb l-istampa mhux adattata. It-tork tat-taraċ magħruf ħafna fl-ibliet speċjalment, imma tistgħu tifhmu illi it-tork tat-taraċ ħafna drabi kien ikun mal-poġġaman tat-taraċ sewa. U turġien bħal dak mhux se jkunu fid-djar l-irsiset tal-Maltin, mhux hekk, ġifieri fid-djar tal-ibliet. U barra minn hekk nistgħu naqilbu żewġ stampi waħda tnejn hekk. Kien hemm mela fis-seklu 17, jiġifieri twilet 1662 da. Imma beda jiffunzjona ta' artist insomma 1700 il-qudiem. Kien hemm Andrea Brustolon. Dak kien skultur kbir, dak kien jispeċjalizza. Id-djar tas-sinjuri qabel kienu jkunu mullama ħafna saw kif tista' tifhem. U kulħadd kien ikollu mejda, kulħadd is-sinjuri, mejda li fuqha kienu jpoġġu l-kandelabru biex jiġru bih minn kamra l-oħra jew kellha serħu hemmhekk. U da Bruscolon fettilu jiddisinja minnhom daw. Biskultura intrikata ħafna u beda jagħmel fiha statwi ta' nies somor arwenin kważi jew tifhem kienu jissimbolizzaw qisu xi ħadd li qed jarfa il-lampa u allura għaddej. Sewa, u dan kien fi żmien meta l-Amerika kienu jmorru ħafna sinjuri, kienu kaxkru ħafna rsiera suwed mill-Afrika u li jkollok l-irsiera jiseftrulek kien sinjal ta' prestiġju kbir. Sewa, u dawn
l-istorja tgħidilna li daw it-tip ta' imwejjed u lampi bin-nies ta' fint jarfaw il-lampa hekk f'daqqa waħda evolvew u saret industrija kbira minnhom. Jiġifieri dak li jkun ma kellux irsiera tad-demm u l-laħam. Iġib statwa ta' Pal, sewa, u fuq l-istatwa biċċa kbira ikun hemm xi lampa, qed isom lampa. Issa, l-indana tat-taraċ ta' daw id-djar il-kbar tistgħu taħsbu li kienet tkun mudlama ħafna, sewa, u appuntu kien ikollok bżonn inti biex x'imkien ikun hemm fejn poġġi lampa, sewa għadna kważi sal-lum il-nies ikollhom lampa hemmhekk għal ma m'għandhomx bżonna. U bdew jiġu skolpiti anke fil-ġebel minn dawn it-torok tat-tarax. Issa, ġew tifhmu illi l-indana tat-tarax minn barra li kienet mudlama, kienet tal-biża wkoll għaliex in-nanna marqa li kienet iddendel tul it-tarax kollu. Ħafna nkwatri mimli inxjaten. Naqilbu ta' qabel, l-istampa ta' qabel, da tiftakruh intom din hija l-mewt il-ħażina. Sewa, illi dak miet bidnub jew xalatur, sewa, u xjaten ma kellhomx sabar u ħaduh l-infern bis-sodda b'kollox. Sewa, kien hemm l-ekwivalent tal-mewt tat-tajba, imma daw ħafna tabi kienu jkunu fl-indna tat-taraġ. Allura it-tfal bejn id-dlam, bejn it-tork iswed, bejn il-madoffin kwadri bil-bixxjaten ġo fihom, kienu jinżlu jitilgħu it-taraġ b'saqajhom ma darhom kienu jibżgħu ħafna. U biex taxxaqa id-djar l-antiki, sewa il-ġebel kien jittieħed minn taħt ħafna drabi. Jaqtaw il-ġebel minn isfel biex isfel kien hemm il-kantina u il-ġebel jibdu l-istess dar. Allura il-bib tal-kantina ħafna drabi kien ikun taħt it-taraġ. Niftakar ukoll, taħt it-taraġ kien hemm il-bib tal-kantina. Allura it-tork tat-taraġ jekk ma toqgħodx kwiet jieħdok idaħħlek ġo xkora u jidaħlek fil-kantina. Il-kantina wkoll kienet post tal-biża' għat-tfal sewa mudlam u mimlijum dita. Issa, mela aħna ħanaraw il-ritratt tagħna, hekk u dak. Għamilna hekk, dan nixtieq ngħidilkom illi dan mhux pittura ta' Eric Leone, imma huwa statwetta li għamilli ħafna minnhom ta' Richard Bartlu, illi huwa bniedem proletarju li tinħaddiema sewa li ssib bħalu f'ħafna lokalitajiet blit Warħula ħadd ma jkun jaf bih, ma dan jaf jagħmel l-istat tal-lemu, missieru kien xi ħaġa ukoll. Jiġifieri u għandu xogħol ieħor imma kien jaf jagħmel pasturi u kont bqajt miegħu jiena. Illi jagħmel li statwetta ta' daw il-karatteri kollha semmejna bit-tir li aħna neħdulhom ritratt u nużaw dak ir-ritratt bħala l-ikonografija, però bejn il-kliem u l-fatti jkun hemm daqsxejn il-baħar ikkumbatti għaliex għalkemm dan għeni ħafna miskien u għamilli ħafna statwetti sbieħ li għadhom għandi. Imma meta ġejna biex nieħdu ritratti, ħafna ritratti ma rnexxewx, ma kinux ta' quddiem in-nies. L-istatwetta iva, imma nixaluha kif nixaluha ma stajniex nġuha sewwa. Allura kelli ġifieri rġajt għamilt tfittxija għall-artisti ieħor u b'xi tajba sibt lil Eric Leone. Imma f'dan każ għadna fuq l-istatwetta ta' Richard Bartlu. Issa, l-uniku storja tangibli illi għanna fuq dan il-karattru idin. Illi darba kienem familja daħlet ġodar qadima Bormla, għandikun, jew forsi li jisla sama l-Kottonera però. U daħlu fija koppja żgħażagħ għadhom jiżżewġu jew għadhom se jiżżewġu insomma. U il-raġel beda jirranġa jbajjat u jara kif jirranġa l-post, insomma. U il-mara tiegħu u t-tfajla tiegħu marret ħabbat il-ġirien. Għaltilhom l-istakum għadkomx jisellu, mhux għax għandna bżonn sellu ieħor, insomma. U ġara għaltilha ħajġi r-raġel, issa mbagħad meta jiġi iġbirek is-sellum. U l-raġel ħadilhom is-sellum, għall-ewwel ma mara għal ħadd, imma fil-bitħa xiref rasu tifel żgħir il-beda jixxabbat mal-ħoġor tat-tieqa somma u jitħak. U dak serraħ il-sellum mal-ħajt somma u ħiminnhom ra jew sema l-ħoss ta' dawn il-koppja qegħdin jaħdmu u qallhom dak it-tifel ħudu ħsiebu tax se għallikom. U qalulu x'tifelu aħna għadna kemm iżżewwiġna m'għandniex tfal. U dak speċi bela l-sienox, speċi naf bdejt nifissa u lebbet il-barra ħalla s-sellum mal-ħajt tal-bitħa u telaq il-barra. Kif telaq il-barra ħares lejn it-tork tat-taraġ
u derlu li kien qed jara l-ara ixoq għalih dak sommetu maġ iktar tala jiġri l-barra u kif ħareġ fit-triq jisma' ħoss kbir. U waqa' saqaf ta' dik id-dar u rada mill kulħadd fiha. U l-istorja kienet li dak kien it-tork tat-taraġ illi ġibet kollox għal-isfel, sewa x'inti tiġbed it-taraġ se jaqgħu ħafna affarijiet. Ma ġifieri dik hija l-iktar storja tanġibli fuq it-tork tat-taraġ. It-tork tat-taraġ huwa r-sir sewa l-irsiera kien ikunu kollhom lanżita kbira għall-konsil tagħhom sewa ġifieri kien dejjem allura impinġi bħala kattiv sewa li jisraq it-tfal jew hekk u l-iktar storja tanġibli apparti li jisraq it-tfal ġika hawn ħafna tal-ixkora u x'tafin. Hi din l-istorja li darba waqqa' id-dar fuq in-nies ta' ġo fiha. Issa naħseb li għaddew 5 minuti, imma issa wasanna f'kategorija insomma li daqsxejn waħda diffikultuża aħna minn barra li tfajna kollox f'Tawwenz u Rożi u ma rridux immorru nġibuh minn hemm. Jekk inti tfittex f'ħafna mill-karattri li għandna, taħbad wiċċek mad-dinja semitika iktar milli semitika mad-dinja misilma. Iva. Intom tafu li aħna l-insara sewa għandna il-ġerarkija tal-anġli. L-anġli qegħdin anki fl-Evanġelju u fil-Biblja temmen bihom. Allura ġifieri aħna għandna is-serafini, il-kerubini, il-puttini, l-arkanġli, l-anġli, sewa mela hemm ġerarkija sieħa jgħidu jew is-7 kori tal-anġli jew id-9 kori tal-anġli insomma. Issa, dak all right, nafu bihom. Imma l-Iżlam għandu il-ġerarkija tax-xjaten ukoll. L-Iżlam jemmen hekk ara, jemmen il-bniedem sar minn qatra dem. L-anġli saru mid-dawl minn Alla u l-ġinn jew il-ġnun il-spiriti l-oħra l-ħżiena saru minn nar ta' bla duħan. U dawn huma jeżistu sewa daw l-ispirti u hemm il-kategoriji tagħhom. Għandna fil-Quran tista' ssib storja tibdek jgħidlek għafrit minn il-ġinn, ġifieri għafrit minn fost il-ġinn, darba kien għaddej u għalhekk. Sewa mela għandna il-ġinn illi fil-Malti naħsbu li ma nfux bih imma fil-fatt huwa il-ġenn. Sewa meta ngħidu xi ħadd miġnun għax għandu l-ġinn ġo fih minn hemm ġejja. U l-għafrit tgħidx kemm kienet komuni fi żmieni, waħti u nanti kienet ikunu jużaw il-ħin kollu, biżgħu nanti kien jgħaddi xi ħadd b'xi karozza minn qudiemna da kont tfalin fit-triq li iktar maħsuba l-karettuni milli għall-karozzi tan-nar insomma. U kienet tgħid pu għalih għadda qisu għafrit nirraħ jixxawwat. U waħdi pereżempju kienet tgħid da li mallem tagħha m'għandux kwiet dejjem għaddej jara xara qisu għafrit. Mela għafrit huwa mill-kategorija tal-ispirti l-ħżiena, sewa li aħna nafuh fil-sienna imma qed jintrema wkoll. Minħabba li forsi meta tbabas fih issib ħafna wkoll teoriji misilmin. Pereżempju darba ħadkom din l-istorja. Darba hemm wieħed magħruf ħafna Malti li jispeċjalizza fl-Arbi insomma. Illi kien qiegħed jakkumpanja wieħed Libjan. U dan Libjan kienu qegħdin il-belt bit-tir li Libjan imur jixtri biljett ta' ajru minn il-Libyan Arab Airlines li kienu quddiem Sapienza dak iż-żmien. U meta waslu quddiem Sapienza, dan l-Arbi imbotta lil Malti. Għallu b'għamiexi. U imxew Sassavoj, reġgħu daru, u mbagħad daħlu il-Libyan Arab Airlines, u il-Malti għallu x'qed tagħmel. Għallu tagħha ħmar, għallu għax jekk il-ġinn jinduna li se naqta biljett qabli jaqla li trabil. Ġifieri dan biex igerfex il-ġinn ma milx ħaġa dritta, forsi il-ġinn jgħid jenna forsi għax nesal velu, dar lura. Imma marrufin daw. Issa aħna fuq l-Afrit apparti li nsemmuh b'matu każ, hemm stejjer tar-razzett tax-xitan. Waħda missier tgħid li x-xjaten qabdu lill-lefieret biex jibnuh dak ir-razzett tax-xitan. Dak ir-razzett tax-xitan hemm storja wkoll ma tantx marruf warajh. Illi dak kien imbena
Għaliex kien hemm wieħed bidwi minn dik in-naħa li tefa' għajnejh fuq tfajla bidwija ta' dik in-naħa wkoll ma missiera ma ridux għax ir-razzett tiegħu kien fqir speċi ma kienx tat-tajjeb. Allura dak minflok talab l-Alla talab ix-xitan u x-xitan għamel patt miegħu insomma qalu li bnilek wieħed u bnielu ir-razzett tax-xitan u l-argument kien il-da ix-xitan u l-afiret speċi dak xifmu fil-bidja għamlulu maxtura li l-moża ma tlaħħaqx magħha, gambra daqsiex u dak maru qabeż minn ximkien insomma għalhekk dik l-istorja tax-xitan illi dak ir-razzett bnewh l-afiret. U kien hemm nies oħra li qaluli li lejn l-ar ta' San Martin minix ċert fejqija dal-razzament hemm ħajt kbir. Għallu dak għal-afiret bnew għaliex isfel hemm il-ġebel żgħir u l-ġebel il-kbir qiegħed fil-filqati ta' fuq. Dak il-ġebel il-kbir min tallawha mhux l-afiret, dik hija storja tal-afiret. Biex infakkarkom, aħna minn barra li għandna l-kelma xitan, il-kelma satana ġejja minna, sewa satana minn xitan ġejja. Aħna wkoll nafu l-isem tal-kap ta' xjaten, semmitku, Iblis, edha fid-dizzjonarju din ukoll, sewa. Kulħadd isemmija, ġifieri vassalli isemmija wkoll. Ġifieri u għandna il-mniel aħna wkoll, sewa. Il-mniel gerfixnija aħna għax il-verb huwa lan, jilan, fisser jisħet. U il-mlien tfisser il-misħutin, dak li huma bis-saħtek. Ma il-mlien għamini għamniel, sewa. Forsi nsejna nsemmu wkoll l-irwiefen, l-imniefaħ, sewa, l-imniefaħ joħduk, sewa. Il-isħaħar tagħna mhux fuq xkupa jtiru, imma fuq l-imniefaħ. L-imniefaħ huma r-rieħ illi ġorru isħaħar għalhekk ngħidu l-imniefaħ joħduk, għawx il-mniefaħ minn hemm ġejja sewa dak minn dik il-biċċa. Issa. Stampa, dina kena diffikultà sewa għax l-Afrit id-dettal tiegħu li jiġri ħafna minn barra li hu b'saħħtu. Allura għamilna isu sufarell aħna, għax ma sax tagħmlu isu xitan bil-qrun, dak xitan, speċi xitan għadu mux il-żmien li tinkludih mal-karti tal-fantasija, speċi kena diffikultà wkoll jekk xi ħaġa ħjar minna, ġifieri dak huwa affrit għalina. Issa. Aħna fil-Malti għandna il-kelma in-nanna ula. In-nanna ula. In-nanna ula hi s-Sahara illi hemm fil-ħrafa ekwivalenti ta' Rapunzel illi hija Torsinella għandikom. L-istorja qed kara li darba kien hemm mara u xtaqet karfusa u rat karfusa u qalata u kilita u mit-toqba li r-riżultat meta qalet il-karfusa ħarġet in-nanna ula. Qaltilha dik il-karfusa tiegħi. Qaltilha issa la jkollok xi ħaġa inti, la jkollok tarbija tkun tiegħi dik. U t-tifla kellha u dil-mara kellha tarbija u meta kienet ta' ċertu età ġiet in-nanna ula qaltilha dak li wieħed irid tiuli u ħadilha t-tifla u għamlitha ġew x'imkien fil-għoli u fil-verżjoni tagħna sewa biex in-nanna ula titla' il fuq kienet tgħidilha lit-tifla. Dendel xarek żbula żbula. Ħalli titla' in-nanna ula. Jiġifieri biex tara li il-pronunzja hija ula, mhux awla, ula, għaliex il-għ, il-għajn hija għ, ghula fil-fatt. Issa, il-biċċa qegħdin illi il-lingwa Ingliża, l-Ingliż, saru jafu bil-gul meta xi ħadd aw Antoine Galland qaleb l-elf lejl u lejla għall-Franċiż, waqt il-Franċiż tal-Ingliż. Minn dakinhar illi l-Ingliżi saru jafu li jeżisti l-gul, sewa, u saru jafu li jeżisti l-Afrit ukoll, u saru jafu li jeżisti l-ġinn li huwa l-ġini ta' Aladin, sewa. Ma dak kien 1700 u xi ħaġa, insomma. Issa, dak il-gul kien għandna qabel ma kien għand l-Ingliżi, għaliex fil-dizzjonaru ta' De Soldanis jissemma l-gul, sewa, u jgħid li dina kelma qadima li qed tintilef
imma tfisser serpent, jew mostru, jew xitan. Mela aħna konna nafu bil-ghul, qabel ma konna nafu bil-Ingliżi, u d-dizzjonaru ta' Aquilina wkoll jikkwota taqbila. Anja, li tgħid hekk kara, jekk niftakar sew. Inħobbok ja ħanina daqs l-inwar tal-ful immissa li sirt nafek narak bħal wiċċ ta' ul. Sewa. Jiġifieri hekk għandna konferm oħra li ma' ful trid tqabbel sewa u ul mhux hawl sewa u gul jgħidu bl-Ingliżi sewa il-kelma hija issa. Hawnhekk nitħawdu ħafna meta nsemmu nanna ula ara kemm għandna nanniet u griefex u sħaħar u nisa xjuħ sewa għandna naf l-ħaġuża pereżempju jekk ħaġuża ma trix tmut. Allura aħna qbadna ma' deskrizzjoni erġajna ta' George Pisani. Għaliex dana qal illi kien hemm mara darba Awċija li kienet tgħix fir-raba ta' ħdejn il-kunvent tal-Kapuċċini f'post jgħidulu l-Bellija. U l-istorja kienet din illi dina il-mara jisimha Selika batet lil waħda mis-seba' wlieda bniet biex iġibilha l-ilma minn ġol l-ar tal-Bellija u din ma ġietx lura. Allura l-lom batet it-tieni waħda, insomma, serek, u da kollha jisparixxu sakemm l-om marret fl-ar tal-Bellija u sabet xi ħniena il-ħannieqa li kienu libsin huma imma lilhom ma sabithomx, insomma. U kif daret ħarset madwarha tara mara xieħa li għawdex kollu kien jibża minna, jgħid da Soldan, insomma, jgħid George Pisani. U li għaltina ma rajtx il-xi bnietux u dik infaqat titħak daħka il-imliet il-wiet kollu. Issa, dik kienet saħħara sewa, imma aħna ħadna d-deskrizzjoni tagħha għax konvinti dik kienet in-nanna ula. U kienet ekkara. Din nanna ula skont id-deskrizzjoni ta' Pisani kellha xara abjad jasal sal-art. Sewa, kellha bastun ħatar li fuq net kella ras ta' mewt fejn tpoġġi ida u takkumpanja il-ħin kollu kella moża. Moża dejjem tiġi wara tara li dil-mara, dis-saħħara tara l-moża. Sewa ħannara. U din il-mara li kulħadd kien jibża minna dis-saħħara. Jekk tħabbat xi forn, pereżempju, u tgħidlu tieni ħobża, pereżempju, bxejn ma nxnadu. Jekk ma jtijiex, il-fornar idawwar wiċċu jara l-forn kollu sarlu faħma sewda. U kella il-saħħa din il-mara li bħarsita tkisser anki l-ħġiġ. Jekk tittawli mill-ħġiġ tkissera. U jekk ikun hemm xi mara u tgħidilha kemm inti gustuża f'daqqa waħda l-imsiela tisparixxu til-mara. Mela da huwa dettall imprezzabbli biex ngħidilkom ukoll dil-mara kienet bidlet il-żewġ tfaliet oħra fil-qolla is-safra u l-qolla l-bajda u kien hemm xi qolla ħamra għandekun fi żmien ukoll. Ma dawn li kienu prominenti mhux issa magħluqin bil-bini kellhom storja magħhom, kienu tfajliet li bidlithom f'qolla dis-saħħara għaliex daħku biha għax kienet kera. U aħna orjhom daqsxejn l-istampa għamilna din. Sewa tinsewx illi għandna diffikultà għax għandu l-bastun bras ta' mewt. Għandna l-moża, għandna x-xar twil, għax irridu niddistingu ftit. Hemm il-kwistjoni tal-aġuża. L-aġuża nafu li kienu jitfgħuha minn fuq il-kampanar l-isfel, minn fuq il-kampanar l-isfel f'ċertu żmien tas-sena. L-iktar magħrufa kienet fl-aħħar tas-sena. Fl-aħħar tas-sena l-om kienet tibgħat l-tfal il-pjazza. Morru l-pjazza x'se jitfgħu l-aġuża minn fuq il-kampanar. U jew ma jiġri xejn u jmorru lura d-dar u l-omma tidhom għalhekk l-aġuża ma trix tmut għax tikber u titgħallem. Imma mill-kunvent tal-Nunzjata fil-Birgu u magħruf li kienu jitfgħu trajbu għall-isfel u kienu jgħidu tafgħu l-aġuża. Ħatfadalli ħafna u x'ma ġifieri jekk ma tix naraw l-istampi biss u mbagħad inħallu xi forsi jkun hemm xi ħadd illi jekk se jkun hemm xi kummenti minn barra li tajdu li forsi dajjaqtna jek, ma l-aħjar jekk intom tafu xi dettall imqal żgħir ta' daw il-karattri, bħalma pereżempju sirt naf illi l-Bellija tiġbdek bis-swaba ta' sieqa mhux b'tajdek. Dak huwa dettall importanti ħafna, jkun jafu tafu xi ħaġa bħal din, ħejdulna. Ma ħan naraw
x'għamilna iktar l-istampi l-oħra. Urihom l-istampi malajrek waħda wara l-oħra. Ta' dawk il-karattri li ma semmejniex. Dan xi fajk, dan ħabbatna wkoll daqsxejn sewa, għaliex fil-waqt li l-karattri l-oħra kollha li semmejna għandhom etimoloġija u ma waqgħux mis-saqaf, ġifieri għedna li għafrit jafu bih min-nies, il-għul jafu bih min-nies, sewa. Imma xi fajk tidher li jaħol intana. Għax ma nistax insibu minn fejn ġejda. L-iktar li qrobna kien ta' wieħed Qarbi li jafsew in-naħa tat-Tunezija. U kien qalilna l-naħa ta' Sfaqs. In-nies għandhom ħabta jgħidu ma' tfal, pereżempju meta tfal jagħmlu xi barumbata ta' fent. U jgħidulhom x'fik inti, x'fik daħal xi xitan ġo fik, x'fik qed jaħseb illi meta jgħidu x'fik saret xi fajk sewa fil-Malti. Jista' jkun m'għandniex prova ma dik hija l-aħjar soluzzjoni li sibtin. Allura peress li xi fajk ħafna drabi marbut ma' tfal, għamilnieh xi ħadd qisu xadin u żagħżugħ insomma però jista' jkun aħjar ħalli nqalbu daqsxejn. Issa din ukoll hija problematika dan suppost li hu l-waħx, imma ifhmu daqsxejn. Il-waħx propja bil-Malti tfisser in-nuqqas ta' nies. Hekk propja tfisser. Infatti tantu hekk li fid-dizzjonarju għad hemm miktub din l-espressjoni. Aħjar waħxek milli wensek. Jiġifieri aħjar mingħajrek milli bik, aħjar titlaqlem. Sewa mela waħxek huwa n-nuqqas tiegħek u wensek huwa l-preżenza tiegħek. Infatti meta inti tkun f'kamra waħdek u titwaħħax, sewa, inti x'tagħmel tmur fil-kamra l-oħra, jkun hemm Adrian Grima u titwennes hekk, sewa. Mela minn wens hemm in-nies u l-waħx m'hemmx nies. Jiġifieri ngħidu aħna. L-Arab għandhom l-isem ta' żebra jidirli huwa ħmar il-waħx. Ma ħmar il-waħx mhux huwa l-ħmar tal-waħx, imma huwa il-ħmar ta' the wilderness, ta' fejn m'hemmx nies. Dak huwa l-waħx, titwaħħax. Issa aħna però il-waħx għamilnieh bħala karattru, tgħid għadda l-waħx u sqa' il-waħx. Niftakarhom qisu l-waħx pereżempju. Allura aħna fil-Malti kellna xi karattri li kienu joqorbu lejn il-qattus. Il-qattus ukoll għandu pereżempju n-nawnu jissemma fil-listax. Hemm lista importanti ħafna ta' Anton F. Attart ukoll. U fil-tajna ħloqna karattru li jiġbaħ il-qattus, imma naqilbuh għax hemm ieħor. Sa dan ukoll huwa problematiku, dan huwa waħx il-baqar. Sewa ma ħanidilkom għaliex qiegħed hekk. Għaliex dan famuż Pietro Paul Castagna fost mela l-ħmerijiet li nies qal u n-nies jagħmlu wkoll f'waħx il-baqar illi għandu rasu ta' gendus, saqajh ta' ħmar u ġisem ta' bodbod jew muntun, forsi kien insomma. U dawn għalhekk għal in-nies jemmnu illi meta jkun hemm xi dar mal-akkwistata u ġifieri akkwistata ħażin imma x'inhu tali jekk il-gerfex jidirlu waħx il-baqar sewa u jbeżżaw. Issa hawnhekk darba konna flaqa u kien hemm waħda qalet illi hawnhekk f'tal-qroq kien jidher waħx il-baqar fi żmien sewa. U allura għamilni hekk biex nirrispettaw id-dettall ta' Pietro Paul Castagna, imma nimxu ftit ieħor. Din hija l-imlejka semmija biss Manuel Magri sewa u qal li l-Maltin ta' dari fl-ewwel tas-sena jew lejliet l-ewwel tas-sena kienu inatfu id-dar biex jistennew l-imlejka għax l-imlejka fl-lejliet l-ewwel tas-sena iddur dar tidħol ġewwa u fejn ix-xom il-fwieħa u l-fjuri u l-indafa tħalli ir-risq. U fejn li kellha tidħol fil-fletti għaj pereżempju x-xom riħa ta' kalzettijiet ma tħallix risq. Sewa ma tħalli l-fell kieku, il-bad luck, sewa. Allura jena tfula għad-dar biex tieħu pjaċir u supposti li l-fjura li tħoppi hija il-narċis jew ir-ranċis. Ħanajlek, dan huwa s-serb tas-Sebarjus, sewa. Naqelbu. Din hija s-sibilla qed ngħidulha sibilla ħnax il-kelma qiegħda sitta żbrilja. U sitta żbrilja twaqqana ċajt, jidrinna aħna sitta żbrilja hi l-esette sibilla. Hekk fisser. U aħna u l-istejjer tagħha huma juru li hija dik is-sibilla. Għax taf kemm hemm kwieka fis-sema, taf kemm hemm ħut fil-baħar u l-aqwa storja tagħha di li kellha 12 ktieb illi kellha miġbur fihom l-erf kollu tad-dinja. U marru slaten għandhom biex jixtruhom. U qaltilhom irrid mitskut.
U dawk għallu la mitskut nini. U telqu dawra dan bit-tama tilhom ejja, ma dik ma qaltilhom xejjek. U meta reġgħu lura, għallu la mitskut, qaltilhom hija mitskut. U issa ħraqt wieħed minnhom. Allura minna raħsina xi ħaġa le għaltilhom mitskut. U baqgħu serinek somma la mitskut nini. Issa fadal 3 biss. U s-slaten tad-dinja somma kellhom jixtru dawk it-3 biss b'mitskut. U xorta m'għandhomx xerf kollu tad-dinja, stara kemm fottithom. Ġifieri, is-Sibilla hija magħrufa sewa li kienet tkun f'xi tempju hija oraklu. Pereżempju lil wieħed ġeneral magħruf darba kien qalilha kien marem, insomma qalilha tgħid nattakka lill-armata tal-oħrajn tal-għadu qaltlu jekk tattakka se tkisser imperu kbir. Il-lalliċ tajjeb prosit, ġifieri ġamsuma li l-imperu jħor se jkisser sewa dan mar attakka u għala dam dima xeba kbira għaliex l-imperu tiegħu tkisser. Sibilla għadlu ma tlekx ma wieħed ta' ġifieri dik it-tip ta' ħaġa li inti toqgħod seba' għajnejn tal-oraklu xi jkun. Din hija it-tfajla li toħroġ mit-tronġa mewwija. Issa mewwija hija l-kelma li għandna bżonn. Għal haunted. Iva. Jekk inti trid kelma haunted f'dizzjonarju Arbi, issib mewwi bil-ġinn, hekk issib. Jiġifieri li hemm il-ġinn ġo fih, għax mewwi tfisser encumbered. Jiġi f'ċertu sens, jekk inti tmur fil-latrina, pereżempju, u tara engage hemmhekk, forsi minflok sa kellna mewwi, pereżempju, hemm xi ħadd hemm ġewd. U fit-tronġa kienet mewwija dik it-tfajla tal-ġmiel, sewa. Issa, it-tronġa mhix larinġa jew l-ummija, din hija tronġa, sewa bil-Ingliż jgħidu la citron din. U s-citron, it-tronġa, anki la tronġ, jgħidu bl-Arbi wkoll, u hija f'Ispanja, eċetera, hija parti mill-mitoloġija anke mir-ritwal reliġjuż tal-Lut kienet. U l-Arab jemmnu li jekk inti jkollok siġra ta' tronġ id-dar ġol bitħa, il-ħares ma jidħolx. Ġifieri is-seħer. U aħna għandna biżżejjed materjal biex noħolqu l-Wonderland tagħna. Dan huwa il-bib ta' Bufis, hemm miljun, hemmhekk il-Bufis timxi u mhux bil min jimxi, sew minn Bufis ma jiġux nies. Hija l-Wonderland tagħna ma bin il-mara l-arfa jew bin is-sultan imur u jiġi lura xorta. Jiġifieri hemmhekk hemm miljun illi ikun bajneħ magħluqa ikun qed jarak, ikun għajneħ miftuħa ma jkunx qed jarak. Allura trid tistenna sakemm ikun għajneħ magħluq miftuħa biex tidħol u hemm jiġifieri iktar komplikazzjonijiet naqilbu oħra, dak huwa x-xini jimxi fl-art penġejni hekk aħna smar ma biex idea aħjar imma importanti hu li xini sewa huwa geli bil-Malti. Ix-xini jista' jkun ċentipit speċi dak tal-indewwa. Imma x-xini jiġbaħ liċ-ċentipit għax għandu ħafna qaddiefa. Mela aħna klieb ħafna ta' nfusna sewa u dak il-biċċa tal-baħar li sabu marqa il-bot Mixlendi qed jgħidulu xini. Dak għax igerfxu, dak mhux xini, dak ġifen. Sewa, dari konna nafu li għax per eżempju dak li ġi San Pawl fuq u għal ġifen, flati tal-apostli ġifen hemm u il-kavallieri kienu qabdu l-ġifen tork, mhux ix-xini, ġifen kien sewa, għax il-ġifen huwa dak il-biċċa tal-baħar għat-tagħbija. Dak ta' Xlendi mela mobbi bil-ġarar saru ħommu dak ġifen kien mhux xini. U x-xini huwa dak li jimxi bl-imqadef. U dak kien xini jimxi fl-art illi ħareġ minn siġra imsaħra insomma, u la jimxi fl-art jista' jimxi fuq il-baħar, jimxi fl-art ukoll għalkemm xini, sewa ġifieri da x'inhu annimal jew xini. Aħna minni hekk, ġifieri dak il-qluħ isom jagħtu remħa ta' ġewnaħ, għandu saqaħ isom imqadef u hemm l-ekwipaġġ fuq. Din hija il-golfu, dak kien tajra biżżija tal-biża li kienet toqtol it-tajr kollu tas-sultan u ħadd ma jsib tarfa insomma, u darba ġalu s-sultan biex jibgħat lil bin il-mara l-arfa jew xi eroj insomma u bit-tama li toqtlu tagħmlu statwa tal-melħ li dewwa tiegħu organizzawha din u dak kien kaċċatur tajjeb jispara waħda u jolqod dejjem u għatillu il-golfu u taħ xi 50 skut jidilli. Din hija storja ħelwa ħafna li tgħid l-istess meta it-tifel tas-sultan niżel minn ġol bir font biex jiġri wara s-serb tas-Sebarius li kien tela jisraq it-tuffieħ tad-deb mis-siġra ta' missieru. Mexa u fuq li mexa u fl-aħħar meta kien beda jidlam sab did-dar, ħarġet tfajla, ħabbat il-bib, ħarġet tfajla u qatlu għaw kif ġejt, hekk dasam. U qalla
kollox ngħidlek u Alla xi ġralu insomma. U din qaltlu imxi biċ-ċoħra u ssib il-loħti kbar minni. U tgħidlek aħjar li tagħtu ġewża illi fiha kellha is-sema bil-kwiekeb tiegħu. U l-oħra tagħtu ġewża oħra li kellha id-dinja u ħaxixita. U l-oħra kellha il-baħar u ħutu, il-ħut tiegħu. Ara xi ġmiel sewa dawn. Issa ma dirkomx kif tispiċċa, imma ġifieri mela bufis trid timxi u timxi u timxi u timxi. Hemm il-pajsaġġ huwa dak sewa ta' Wonderland, isu għawdex i-glorifikat dak. Imma kien kbir ħafna, timxi. Fil-fantasija nistgħu nkabru kemm irridu. Dak huwa l-oġol tad-deb illi qiegħed fil-maqdes mibni bl-Adam tal-Ilju Infanti. Ħlief li tal-Adam tal-Ilju Infanti hija biex fixkilna dak huwa isu l-ħajpoġiju ma' minni hemmhekk aħna sewa biex norbtu da il-maqdes mal-ġganti, ma' l-oġol tad-deb, eċetera. Dak huwa l-bir kif tinżel inti fid-dinja ta' taħt u hemm 3 dinjiet, hemm isfel jekk taraw hemm isterb tas-Sabarjus ġo l-ilma sewa. U l-aħħar waħda naħseb din hija id-dajna għadha wkoll mitlufa fil-ħrejjef tagħna, insomma li aħna fil-każ tagħna trid tkun fid-dinja tal-fantasija li qegħdin impinġu li kbira daqs 10 Ilju Infanti u għandha rasa isa ta' ġemel. U kienet tant kbira li Noè ma setax iddaħħalha fl-arka. Allura telet fuq l-ola montanja bdiet ixxejjer rasa bil-goff insomma u tant li gerfxet isħab u minħabba li xenklet rasek li sar id-duluvju. Ok, daqshekk issa dik hija ċensa l-mewt u naħseb li aħjar niftħu għax naħseb li domna wisq. Ta' din it-taħdita informattiva forsi anka jekk għandek xi naf li għandek informazzjoni oħra forsi tkun ideali kif ikun irrekordjawhom b'xi mod. Dawn dat-tarif kollu qiegħed online issa. Tajjeb forsi. Fuq sit jismu l-Miklem, ma sibx li ma sax tagħmel reklam, ma wieħed jista' jfittixhom u jalla li għadha bida dak hemm xi ħadd li kollu interess li joħroġ ukoll pubblikazzjoni. Qegħdin naħdmu fuq dak ukoll għax wasalna fl-aħħar tal-proċess. Grazzi, ma nafx hemm xi mistoqsijiet tal-aħħar. Nissuġġerixxi li min ikollu xi mistoqsijiet jew jikkuntatti għalina jew direttament lil Ġużi għax sar ħafna ħin. Jiddispjaċini, insomma. U ma nafx hekk għax fadal nies isimgħu fuq kollox ma nafx. Dan xogħol sensazzjonali ta' Ġużi għax nifhmu mill-ewwel mill-preżentazzjoni tiegħek kemm użajt sorsi differenti, kemm rajt affarijiet u aħna smajna verament is-sugu ta' il-wiċċ, insomma, hemm ħafna fil-qieħ ta' dak li kont qed tgħid. Grazzi immensament, Ġużi. Tajjeb. Min għandu xi mistoqsijiet jiġifieri jista' jibgħathom anke jew fuq il-paġna ta' Facebook it-Tradizzjoni Orali u nkunu nistgħu ngħadduhom lil Ġużi. Infakkarkom li t-taħdita li jmissija ta' Anna Marija Gatt dwar il-kollezzjoni nazzjonali tal-kostumi u t-tessuti fiħdan Heritage Malta li s-sessir nhar it-tnejn 22 ta' Novembru fis-6 ta' filgħaxija mill-Librerija tal-Fakultà tal-Arti u se tintwera wkoll fuq Zoom u Facebook. Għal aktar dettalji dwar it-taħdidiet li jmiss tistgħu iżżuru s-sit malti.mt jew tradizzjoniorali.org jew il-paġna ta' Facebook Tradizzjoni Orali. Grazzi ħafna.